Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor, illum rġajna għandna magħna il-Kevin Falzon. Il-tema tal-lum ħanitkellmu fuq l-assedju l-kbir, mhux hekk kif? Ekku. Kif inti xbin? All right, jiena. Nisperu ħadd all right, Mirko? All right. Mirko the best. Illum mhux ħanqogħdu ngħidulu, Mirko ċekkja di. Tidejna. Allura siebi. Jekk. Jien ilbistlek tal-okkażjoni bil-furban Malti. Iva, tal-okkażjoni furban Malti. Minn Malti qatt ma kienu furbani mżieger imma dejjem jaqalgħu kienu. Dejjem jaqalgħu. Innoċenti aħna konna. Inti taħseb li biex norbatilku ħadd f'keffa waħda dak ngħidlek. Imma fil-passat il-Malti kien hemm element ta' furbanizmu mhux vera fl-istorja. Imma dak mhux it-tortana kien. Ħana ngħidlek mela meta semmi l-furbani eżek qed tgħid inti meta konna il-Maltin kienu arwolati fl-ordni u x'hekk fuq ix-xwieni tal-ordni. Ovvjament dawn kienu jagħmlu għal-paga, mhux huma kienu furbani. Le, nifhmek. Qed tifhem il-Maltin laqgħet ma rredjaw il-ħadd, fis-sens qatt ma konna kultura ġellieda aħna dejjem maqtuwajna rina ġo gżira. Qed tifhem jiġifieri tal-furbani mara naqa' falsa jien. Vera? Furbani aħna il-Maltin. Meta nitkellmu fuq l-assedju kbir. L-assedju kbir dam xi 4 xhur u xekk. Ekku. Mill-1565 minn Mejju sa Settembru minn għalija u xekk. 18 ta' Mejju sa 8 ta' Mejju sa 8 ta' Settembru, eżatt. Jien waħda mill-mistoqsijiet illi nixtieqek tikkaverja llum hija meta ngħidu il-famuż dragut. Taf li jissemma da dragut, jien ma nafx onestament hekkux leġenda jew le. Għax jiena meta għamilt jien basic knowledge għandi, ħanibdew minn hawnhekk tal-assedju l-kbir. Imma jaffaxxinani ġivi topic li interessani u dejjem rajt għal-inqas mir-riċerka li għamilt jien. Bil-Gran Viżir Mustafa Pasha li hu mmexxa l-assedju li il-Sultan Sulejman bat u di oħra mistoqsija oħra ħanoħroġ għalija aktar tard. Bat l-armata Ottomana li kienu Torok biex jieħdu f'idejhom Malta għax ovvjament kienet f'pożizzjoni strateġika ġol Ewropa. Naqblu? Ta' ċertu punt iva. Mhux għalhekk biss imma kompli. Dragut fl-istorja kollha dan nisimgħu ħafna b'dil istorja ta' Dragut li qatawlu rasu, sparawha bil-kanuni. Mhux lilu imma. Dejjem nafa l-istorja. Le. Dragut kien il-gvernatur ta' Tripli. All right. Sewwa. Kien karattru storiku. Eżista. Kien karattru storiku u miet fl-assedju ta' Sant'Irmo. Isu lej l-aħħar kwart tal-assedju ta' Sant'Irmo. Sewwa. Ma nafx minn fejn smajta qatawlu rasu sparawha. Kien hemm avveniment li ġara ma però mhux ras dragut żgur. Jiena dejjem hekk smajta, ma nafx hekk kienx leġenda, ġifieri din hija storja minn tfolita nafhom jgħiduha. Ma nafx forsi l-segwaċi tagħna forsi jekk qatt semgħuha. Ma jiena dejjem hekk tallimt ġifieri. Però jiena da Dragut dal-karattru ta' Dragut li ngħidu li kien mexxa l-assedju. Historically speaking, l-isem huwa Mustafa Pasha li kien Gran Viżir. Naqblu jew. Mela ħanajdlek eżatt, mela.
Bela, Mustafa kien il-Commander-in-Chief tal-Armata Ottomana. Alright. Sewa, issa. Dragut kien sejjena għatma l-Armata wara. Iġifieri l-assedju kien se jibda. Okay. Issa, is-Sultan Suleman, Suleman. għallhom Tom dil-Ordni, għallhom illi qabel ma jibdew l-istrateġija tagħhom, dejjem jistennew lil Dragut. Alright. Iġifieri meta ngħidu l-assedju, beda anka din tal-assedju, Malta mhux assedju kien hawn. Malta gwerra kien hawn. Gwerra mhux assedju. Sewa, għax għandek battalji navali. Għandek battalji fil-miftuħ, fil-kampanja, skirmix jisu battalji kbar. U għandek diversi assedji. Iġifieri di gwerra kienet illi damet kważi 4 xhur. Tajjeb, issa l-ordni ta' Suleman kienet illi qabel ma jibdew l-assedju, ħansejħu l-hekk, jistennew lil Dragut. Alright. Tajjeb, issa, da kollu, għax inti l-ewwel għatli li l-Armata Ottomana attakkatna għax aħna post strateġiku bħala Gżejjer, sewa. Dikka waħda, tajjeb, pero kien hemm dak l-element tal-furbani. Issa, l-ordni, ħafna mir-revenju tagħha kien ġej mill-piratizmu. Pirati, korsari. Sewa, issa daw kienu jintaqgħu. Il-kelma korsar u pirata. L-istess ħaġa. Huma l-istess ħaġa ma wieħed kif tajt, wieħed isu legali u l-ieħor illegali. Ngħid sew? Il-korsar huwa legali. Ekku. U l-pirata huwa illegali. Mhux hekk. Eħe. Ħalli n-nies jifhmu x'inhu huma daw il-terminoloġija wkoll. Ma di bħal meta tgħid jien naf biex nitfaħħa f'termini kontemporani. Il-kelma polita. Għandek ser legali l-lum, kulħadd jaf x'inhu. U ser illegali. Fimtek. Jekk niġu għasjonu biex itnejser, ġifieri itnejser. Però wieħed jalqu għajni u mhux legali. Istituzzjonalizzat u l-ieħor huwa Liħor bil-barka tal-Allat, u liħor le, insomma. Eħe, kif qed tajt inti, deħe daw kienu operati, issa l-ordni u anki Dragut kien pirata, kien korsar, infatti kien korsar kbir da, u qablu kien hemm Barbarossa. Ta' Torok, ġifieri. Mela, daw il-revenue, il-kbir, il-revenue li żjed li kienu jaqalaw li jisirqu kienu mill-flotot tal-Ottomani. Sewa, mhix biss. Però dak iż-żmien il-Mediterran kien ġlieda qawwija bejn l-Imperu Ottoman u l-Imperu tal-Habsburg, Spanja. Sewa, issa. Kien hemm din it-tilwima tug of war bejn daw iż-żewġ ġiganti. Il-kavallieri ta' Malta biex insejħulhom hekk, l-ordni, kull meta kienu jaraw ġifen jew xi jiċfna, 2, 3, waħedhom kienu jattakkawhom. Sewwa, daw kienu jieħdu l-merkanzija, kienu kun hemm fuqhom xi nobiltà, xi ġenerali u hekk u daw kienu mbagħad jaqlaw kemm xa flus minn fuqhom, ransom. Sewwa. Xejdula bil-Malti bħalissa. Madonna, xejdula bil-Malti. Nitkellem l-Ingliż. Kif? Nsejt xejdula ransom eħa. Ransom. Qed tiġini moħħi rikat għandax taqsam magħha noqgħod nirrikatta. Rikat huwa li jiġi qabel ir-ransom. Insomma, maġara ċan għodu danaw. U kienu jaqalaw balla flus minn fuq dan it-tip ta' biznis. Ma kienu isom jieħdu commission. Għax li kienu jisirqu ma kienux jżommu ħalihom, qed ngħid sew? Mela, huma kienu jżommu huma. Kienu jżommu ħalihom? Żgur, mela, skjavi kienu kellek ħafna flus, u l-merkanzija minn jafx. It-tip ta' pirati. Pirati legali kif qed tgħid, dawn kienu bażikament il-lemenija tal-Papa. L-ordni tal-kavallieri. Sewa, issa il-revenue enormi li kienu jaqalaw daw minn xwieni ta' flotot Ottomani. Ta' flotot Ottomani li daw kienu privati, l-ordni dak ma kellhomx, daw kienu answerable biss għal il-Papa. Ma kellhom il-ħadd fuqhom daw.
Tajjeb. Minn dawn il-flotot kienu jagħmlu kemm xa flus mhix ħażin, in-nies li kienu jkunu l-ekwipaġġ tal-vapur kienu kollha jinbiħħu fi skjavitu sewwa, u il-high rankers dawn ovvjament kienu jsiru rensim u kienu jagħmlu kemm xa flus minn fuqhom. Barra minn hekk kien hemm il-merkanzija u jdaħlu vapur ieħor. Ġewwa, ġifieri meta ddaħħal xini. Miżjud ħafna minnhom mill-vapuri li kellhom, mill-galjuni li kellhom, kollha kienu Ottomani. Daw ġifieri. Riċiklawhom ġifieri. Mela biex nibda mill-bidu. Bażikament din isek għandek nemusa il-ħin kollu d-durma wiċċek u inti ħin kollu serek daqqa waħdhom tqabżitlek mela nemusa l-ordni tal-kavallieri. U jiena l-ġgant li sejjerek Sulejman il-sultan sewwa qabżitlu. Ma jistax jibqgħu serek. Da rrid jinvest il-Malta, rrid joħod għalih, sew biex imbagħad ikun jista' jattakkar għalih jibqa' tiela, u fl-istess ħin jeqred darba l dejjem l-ordni tal-kavallieri. Da kien diġà iġġildilhom fil-1522, 1522, ġorodi, sewwa. Assjedu ta' 6 xhur. Imma dawn tantu rewqlu bija l-kavallieri hemmhekk illi kif taqbad tgħid mhux iġġustizzjom bħal meta jiena tajtek battikata biex tieħu din il-fortizza u tal-battikata li tajtni ħaneqritkom kollha li baqgħu li fadal ġew is-survivors daw kollha noqtolhom da m'għamilx hekk daw bl-unuri kollha tal-gwerra ħallihom jitilqu. Issa mill-1522 sal-1530 daw kienu homeless. Meta ngħid kienu homeless ġifier ma kellhomx bażi l-ordni, sewwa. Allura da l-imperatur ta' Spanja kien issuġġerilhom, offrilhom il-Malta, l-Gżejjer ta' Malta. U il-Gran Mastru l-Ladam tħajjar biex jieħu l-Malta, sewwa, però kien hemm xi affarijiet oħra illi mela l-offerta kienet saret fil-bidu biex jieħdu lil Malta, però kien hemm affarijiet oħra catches illi moġbuhom, xu dawn il-catches kienu, mela, tgħidli mhux ħalsu falkun fis-sena u ma jattakkawx il-sqallija, dawk biss li kellhom, jiġifieri, però mbagħad kien hemm affarijiet oħra. Mela, kellek kontingent qawwi fl-ordni tal-kavallieri li kienu Franċiżi. Issa, il-Franċiżi u l-Ispanjoli kienu għedewwa. Plus hekk il-Franċiżi kienu alleati ma' l-Ottomani. Sewwa, issa, jekk kellek kontingent qawwi Franċiżi ġol ordni u daw se jingħataw il-Malta, mela Malta x'se tkun? Mhux il-iswar li l-ewwel daqqiet li se taqlajib biex tipproteġi id-dominju ta' Spanja tal-għadu tagħhom, mela dika mhux. Allura għamlu dawn it-8 snin jiġru l-emmiraw minn monarkija l-oħra ġol Ewropa, ma setgħu jissodisfaw ruhom xejn, provaw ukoll ħajru lill-monarkiji biex jiġbru fondi u jaqdu armad biex jerġgħu jieħdu lura lir-Rodi, però din qatt ma saret. Provaw jieħdu għajnuna, jitolbu għajnuna mingħand il-Papa wkoll, u fl-aħħar kellhom jissetiljaw bil-Gżejjer ta' Malta. Issa ovvjament dawn meta ġewwa Malta ħadu daqsxejn ta' xokk. Tgħidli għal xiex. Għaliex barra li aħna żgħar m'għandniex muntani. Ilma kellna, l-ilma milux l-inqata' minn hawn Malta l-inqeret sa 70-80 sen ilu Malta mifquqa bl-ilma kienet, speċjalment fl-istaġun tal-ilma. Jiena ir-riċerka li għamilt biex nikteb l-aħħar ktib li għamilt metħal daqsxejn fil-ġeoloġija Maltija. Malta kellha ħafna għadajjar tal-ilma, kellha ħafna dawk li jgħidulhom marshes, eżempju Taqali kien marsh kbir. Marshland. Sewwa. Il-Marsa kienet marshland kbira. Għalhekk jisimha Marsa. Għalhekk jgħidulek Marsa il-ħas tal-Marsa. Sewwa. Bla sekk kienu ħafna nixxejjat tal-ilma. U ftit minnhom għadhom jeżistu daw. Ftit. Bl-urbaniżmu li llum kisser kull maw,
Malta ġiet oxqox. Għat mill-ikbar basins ta' li għanna ġo Malta huwa Ar Ħamim. St. Julian's dak jek musser żball. Dak li għal-ġol baħar ukoll. Ma nafx. Ux veru. Ma nafx. Daka fil-wiċċ hemm l-ilma safi. Sal-mastru. Umbat taħt hemm l-ilma baħar. All right. Ġifieri daw bażikament ġew ħandu din il-ħasda għaw Malta, però ma' żmien daw il-gżejjer irriżultaw u taw tweġiba għan-nuqqas illi huma forsi bdew jimmissjaw meta bdew jipparagunaw il-Malta ma' Rodi, għax Rodi kollha ħdura, muntanji u xmajjar u għada, jarawnek ma sabux dawn l-affarijiet sewwa. Waħda mit-tort il-nuqqas ta' siġar li kellna kien meta konna taħt l-Arab. Malta sewwa fit-8 seklu wara Kristu. Taw qaċtu tista' tgħid 80% tas-siġar qaċtu huma. L-Arab sewwa. U isu Malta anka meta tissemma dik il-ħirba hemm dak il-ktib tal-Ħimjari. Fejn Malta kienet għamlet xi diversi snin ma joqgħod ħadd fiha. Literalment ħadd. Jew forsi xi komunitajiet żgħar ħafna. Sewa x'kienu ġew l-Arab u qatlu l-kulħadd. Kienu għamlu ħerba sħiħa sewwa. Mbagħad kien hawn dik il-komunità żgħira u mbagħad raġgħu ġew kienu Arab oħra. Dawk l-Arab biex niftehmu illi meta ġew in-Normanni ħallewhom jgħixu hawnhekk bir-reliġjon tagħhom sewwa, però ovvjament issa din il-gżira ġiet Kristjana. Kif kienet qabel. Mela biex nerġa' nirritorna għat-tema tal-assedju. Suleman irid jieħu l-Gżejjer Maltin biex jikkastiga darba l dejjem u jaqret lill-ordni. Issa ovvjament dan iż-żmien kienet jistennih ġej la Vallett. Kienet jistennih ġej da żmien. Ġda mistax toqgħod tattakkalu l-flotot u ħajħallilek lixxa, jiġifieri din kienet ġew. U kienu jafu li se tinqala waħda kbira qisu minn daqs 4 snin qabel l-assedju. Kienu diġà kien hemm ħiel. L-ewwel nett il-Gran Mastru la Vallett kellu netwerk ta' spjunaġġ sewwa ġo l-Imperu Ottoman stess. Daqs kemm kellhom huma hawn Malta u ġa l-Ewropa. Issa interessanti ħafna nidħlu daqsxejn fl-element ta' spjunaġġ. L-Imperu Ottoman mhux torok biss. Aħna meta ngħidu ġew it-torok hawn Malta, dawn mhux torok kienu biss. Griegi kien hemm ħafna minnhom Ewropej. Infatti ħafna mill-paxas tagħhom kienu Ewropej. Sewwa, Pjalli stess, Pjalli li kien l-ammiral tal-flotta tal-Ottomani kien minn għalija mill-Bulgarija, kien ixterżar mill-Bulgarija. Ma mhux kollha Musulmani kienu. Le. Mhux kollha, huma kienu Musulmani. Ejwa le kienu Musulmani mhux kollha fis-sens ta' nisel Tork. Mhux kollha ta' nisel Tork. Għax in-nies jgħidu aħna dejjem Malmin li t-Torok attakkaw il-Malta, ma meta ngħidu t-Torok eżin l-arma ta' Torka. Jew inkella kien hemm taħlita ta' kien hemm meta ngħidu imperu, il-ġista imperu diki, l-imperu jkollok il-bażi primarja li jkun li tkun it-Turkija sewwa f'ġieħda l-argument, u mbagħad dawn ovvjament meta jkunu ħadu postijiet oħra li għaw taħt il-koruna tas-sultan. Sewwa bħal meta nsemmu Ruma l-mod tal-kelma, l-Imperu Roman. Ma kienx kollu Roman. Ma kienx kollu Roman, ġifieri mela kien hemm dawk il-100 taluf kollha soldati Romani, ma jistax ikun, ġifieri daw kollha minn postijiet differenti. Ġifieri meta l-armata Ottomana ma nafx hekk x'qed ngħid sewwa, kienet xi 13,000? Le, kienet ikbar. Issa dika ovvjament aħna għandna verżjonijiet differenti. Sewwa għandek il-kroniku tal-ordni, Bosio, Giacomo Bosio. Mbagħad kien hemm Francisco Balbi. Francisco Balbi li kien sharpshooter, kien qiegħed stazzjonat fuq is-swar tal-Isla u dak kienet jaħdem ħafna mill-azzjoni jissir. Jiġifieri
ħafna qishom jagħtu attenzjoni, ħafna mill-istudjużi jagħtu attenzjoni iżjed lil balbi milli lil Bosio sewwa, però mbagħad hemm Anastagi illi kien stazzjonat l-imdina, juri kien parteċipant fl-assedju wkoll, però da kien parteċipant mill-bogħod fil-kavallerija sewwa. Hemm ħafna verżjoni differenti u hemm ħafna eżempju jien għandi l-verżjoni ta' Abe Verto. Sewwa li l-verżjoni li ħareġ dan ovvjament minn studju oriġinali minn Russell Hine. Il-pubblikazzjoni tal-kollezzjoni l-għandi jiena 5 volumi l-istorja tal-ordni bl-assedju l-kbir ismu lura 1772. Sewwa li għandi jiena, però ovvjament hemm l-ewwel verżjoni li ħarġet kienet ta' balbi. Minn għalija kienet fil-1568, jekk jew 1567, għax imbagħad wara. Ftit snin mela. Imbagħad xi sena wara kien ħareġ kien għamel review tiegħu għax ħafna mill-kavallieri qalulu biex jirranġa ċertu affarijiet. Issa dawn ovvjament meta ngħidu l-kavallieri qalu biex jirranġa ċertu affarijiet nistgħu niddubitaw biex jogglorifikaw ta' finti biex eżempju dik tagħmelix dik hekk ta' finti. L-eroj jiddetta x'ġara u x'ma ġarax. Mhux hekk. Tifhem ġifieri aħna mhux għax Maltin u għax irbaħna l-assedju sa noqogħdu ngħidu għax it-torok u mhux it-torok u t-torok ħeżjena tifhem jiena meta nkun waħdi mhux ma nitkellimx hekk, jiena sensittiv ħafna speċjalment meta tidħol l-infanterija. L-infanterija nħobba ħafna tgħidli għaliex. Minn ma jafx l-infanterija hija dak il-kontingent ta' soldati li kienu jimxu daw, la kienu bil-żwiemel, la kienu arċieri, la kienu artiljeri, daw kienu infanterija sewwa. Kienu jiġġieldu biex wabel. Għandi qalbi marbuta magħhom jiena daw sewwa. U meta nkun hemmhekk għax ħafna mill-azzjoni saret mill-infanterija, kemm ta' naħa u kemm ta' naħa l-oħra jiena xi kultant jaqbiż li dmuħ. Meta nkun qed naqra fuq l-assedju jew nkun qed naqra fuq xi azzjoni militari, jarni kemm titpelu jaqbiż li dmuħ. Sewwa, speċjalment għandi ktieb ta' Earl Bradford. Dak kien taħħuli soldat tat-tieni gwerra dinija, kien stazzjonat Sant'Irmu u għalli dan għaskont naf bih Earl Bradford jiena, dak kien taħħuli fin-1997 ma nafx meta kien taħħuli dal-ktieb. Insomma, u għalli dak kitbu ħabib tiegħi Ingliż li kien stazzjonat miegħi ma nafx x'kien ir-rank tagħhom, ma nafx bombardier, ma nafx kienu insomma. Earl Bradford, dak kien soldat Ingliż Brittaniku iġġieled hawn Malta fit-tieni gwerra dinija sewwa. U dal-ktieb ta' l-ewwel edizzjoni spiċċa għandi. Ġifieri u jien meta noqgħod naqra minnu dan il-ktieb qed ngħidlek iġibli qalbi daqshekk. Kemm mietu nies pereżempju minnaħa ta' Malta, kemm mietu nies? Ara, bħala forza totali. Għandek kwantifikazzjoni ta' Eżatt, ma nafx ngħidlek, però ara. Estimo. Bħala forza totali hawn Malta kellha minn 1000 sa 9000. Alright. Sewwa. Issa nidħol naqa' fija di wkoll. Jiġifieri jien naħseb illi mietu matul l-assedju, naħseb lokali, telf lokali, naħseb mietu 3000 minnhom daw. Tgħidli fadal ħafna, però 3000 għall-gżira daqshekk żgħira, daqqa ta' ħart enormi. U l-Ottomani kemm kienu allura? L-Ottomani dikombat 13,000. Le, hemm verżjonijiet jgħidlek 10 u 13. Le. Mela, di kont se niġi għalli għax kont se ngħidlek hemm verżjonijiet differenti. Sewwa? Fil-fatt kif semmejt li dik tal-verżjonijiet u inti għat li biex tiddramatiġġi wkoll. Jiena naħseb li anki n-numru ta' pereżempju kinti qed tajt isma' l-opponent tiegħi kien ġew 13,000 ruħ u kienu 5
Fimt, da palma ta' ngħidlek isma' daruni 8 minn nies u jkunu 2. Fimt, għal dik li qed nipprova ngħidlek. Però il-każ ta' l-ammont tal-armata ottomana kien enormi. Ma mhix dokumentata, pereżempju jgħidlek isma' 100,000, 50,000. Mhix dokumentat. Issa anke jekk nidħlu fit-top copy manuscript, m'hemmx eżatt, m'hemmx dawn id-dettalji eżatt sewwa. Issa meta tħallna fil-verżjonijiet mill-aspett tal-ordni, eżempju Balbi jgħid illi kienu għal-mod tal-kelma se ngħidx ma niftakarx ir-rekords eżatt li kienu jinna f'35,000. Sewwa. U Boż jgħid li kienu 40,000. Possibilment 45,000 b'kollox bil-Baħrin, bil-segwaċi b'kollox. Qegħdin hemmhekk. L-avventurużi b'kollox 45,000. Issa, Stephen Spiteri, li nimmaġini li taf minnu, Stephen Spiteri, u għal-pilastru tal-artiljerija, fortifikazzjoni militari, u għal-pilastru Malti fejn jitu dawn l-affarijiet. U meta għamel l-istudju tiegħu u beda jqis fuq il-miżjien ta' dawn il-kroniċi differenti, anke ju kellu d-dubju illi kien hawn 40,000 ruħ bħala armata ottomana. Issa jekk inħarsu iżjed lura immorru fl-assedju ta' Rodi, eżempju. Il-kroniċi jgħidu lek li kien hemm 200,000 ottoman. 200,000. Issa jekk noqogħdu niflu l-istorja ta' Rodi u kol sensibu ċertu flaws kif sab Stephen Spiteri. Sewwa. Issa iżjed total kredibbli ħanajdu hekk, kredibbli għax aħna ma konniex hemm. Issa jekk noqogħdu nippruvaw nġibu kredibbli il-kroniċi barra kien hemm ir-romantiċiżmu mdaħħal fin-nofs ta' fejn jippruvaw jasaġeraw, jiddramatizzawha. Naħseb jiena bejn 28,000 u 30,000. Inkunu qisna naħseb qegħdin hemmhekk. Sewwa. U fejn kienet ikkonċentrata l-gwerra ġifieri. Jien dejjem rajt li kienet Valletta u l-Kottonera. U għandekun koraġini jekk qed ngħid żball. Kienet konċentrata iktar lejn in-naħa ta' Santermu u Santermu rebħuh, qed ngħid sew. U mbagħad il-Kottonera żammewhom, qed ngħid sew. Mela, il-biċċa xogħol kienet qiegħda hekk. Mela kien hemm tilwima fil-bidu bejn Pjalli, li kien l-ammiral tal-flotta, u l-Commander in Chief, Mustafa. Sewa, issa. Daw it-tnejn paxa, xi tnejn commanders kienu, it-tnejn uffiċjali ta' Renkolja. Paxa hija uffiċjal. Sewa. Issa, dawn kellhom tilwima bejniethom. It-tilwima kienet di, mela Pjalli li kien irid jistaqsi għall-armata, dak kien inkarigat mill-armata, kellu l-obbliga u responsabilta tal-flotta, tal-flotta, sewwa, u liħor u paxa għaw Mustafa tal-armata. Issa, jekk imutu 10,000 ruħ, isu ma mitħat. Isu ma mitħat. Pero jekk jitlef gallejon wieħed, dak isu tilef l-armata kollha. Għax meta semmi il-flotta ottomana, issa speċjalment il-flagship u ta' wara l-flagship, issa qed issemmi ħadd tixtri l-gżira ta' Malta bil-flagship biss. Dak iż-żmien sewwa, allura dak kellu responsabilità Pjalli enormi. L-ewwel ankraċ li kellhom kien Marsa Xlok. Mela l-ewwel l-biċċa xogħol ġrat hekk, mela huma waslu mela daru ma' Malta. Sewwa, niżlu 3,000 għajntu fiha. Issa, mill-Birgu telqu xi 1,000 kavallieri, ma nafx kemm kien hemm kavallieri, però l-bqija kienu stipendjari jgħidulhom, merċenarji sewwa. Biex jagħmlu minn fejn ma. Minn Spanja, minn Portugal, mill-Italja, minn Sqallija, tifhem, mill-Ġermanja.
daw ikunu avventurużi, ikunu nis-sinjuri. Ħallasom biex jiġu. Iva, ikunu anka nis-sinjuri ġifieri jiġu biex jesperjenzaw. Supplements. Ara naqra ġifieri. Ovvjament ikun hemm nies illi ikunu jaħdmu dan ix-xogħol. U l-Malti kien involut fiha? Fl-assedju? Ħafna. Le, x'kien ir-rol tal-Malti ġifieri? Issa ngħidlek. Kien merċenarju wkoll jew? Le, il-Malti dik storja oħra. Ma kienx ġellet ġifieri. Il-Malti mela. U żgur mela. Alright, nidħlu fiha Mela. Interessanti. Mela, niżlu 3,000 għax issa nidħollok fija wkoll ta' l-istruttura tal-Armata Maltija wkoll. U ir-recruits kif saru u sabuħu dalam. Mela, meta waslet il-flotta u niżel 3,000 Mustafa għajntu fiha bat 1,000 lavallett bord distretta li jingaġġaw biss fl-azzjoni jekk ikun hemm bżonn il-bqija jingaġġaw mill-bot. Ġifieri skirmish bl-arkebuġi, l-arkebuġi huma snieter, il-muskets. Musket, Sewwa, xejdulhom xi kelma oħra. Is-snieter raw il-Malti bil-Malti ngħidulu azzarin. L-xkobetta jew azzarin, sewwa, li jingaġġaw magħhom mill-bot. Mhix jitlu ħedwan ġa Ġorġin, sewwa Malta ma kellniex armata kbira, kellna ġifieri dawk 8,000 9,000 b'kollox, sewwa. Issa meta ngħidlek 8,000 9,000 bil-nies komuni b'kollox ta'. Ġifieri dawn soldati professjonali 8,000, le bin-nies bit-tfal bin-nisa b'kollox. 8,000 ruħ. Allura għallhom tingaġġaw biss jekk tkun emerġenza. Il-bqija oqogħdu attakkawhom mill-bot u irtiraw. Xogħolkom hu illi iġġibu r-reports lura tgħidulna x'inhu mal-manuvri tagħhom tal-flotta. Sewwa, issa fl-istess ħin Malta ma kienx preparata għal din il-gwerra, ma kienet preparata xejn. Infatti, la Vallett kien hemm ħafna affarijiet illi kien għadu ma finalizzahomx. Meta l-għadu kien diġà wasal u qiegħed fuq artna. Sewwa, ħanibda mill-inqas ħaġa li mija l-inqas ħaġa xejn għax hija ħaġa kbira wkoll. Kien hemm l-irtietet quddiem l-isla. Quddiem il-Forti ta' San Mikil, quddiem is-swar tal-Birgu li illum tiġi Bormla, sewwa, kien hemm ħafna irtietet li daw setgħu jintużaw mit-torok bħala refuġ, parti mis-siege work tagħhom, sewwa. Il-barrekkati u hekk. Għada fl-aħħar momenti ħareġ għallex il-bennejja biex ikkissruhom, biex jaqirduhom, da fl-aħħar momenti. Fl-aħħar momenti wkoll bat lin-nies biex jivvalenaw il-menqa, il-marsa. Dika smajta. Sewwa biex jitfgħu l-annimali mejtin hemmhekk biex jivvalenaw is-sorsa ta' ilma. Għax ovvjament hemmhekk kien l-objettiv huma sa joqogħdu kemm jista' jkun viċin il-Santiermu l-Olja Xiberras u l-Isla u l-Birgu għax hemmhekk kienet l-stronghold tagħhom sewwa allura hemmhekk kien hemm l-ilma u l-menqa il-marsa kienet post ideali għall-encampment tagħhom. Però mhux encampment wieħed kellhom. Kif? Mur ixrob minna l-menqa. Infatti, mhux hekk. Aw anke dak iż-żmien wara li tefgħu l-annimali, infatti diżinterija kien hemm ħafna mart, ġifieri barra ovvjament mill-ħmiġ li kien hawn dak iż-żmien. Ir-riżultaw affarijiet oħra mix-xorb tal-ilma. Mela ġifieri anke l-istipendjari dawn fl-aħħar ftit ġimgħat ġew mikrija is-soldati u ħanajdlek għaliex. Ma kienx negliġenza totalment min-naħa ta' Vallett, issa ma ninsewx Vallett kellu 71 sena. Ġuri da xwejja. Strejna, kien kbir? Kien xwejja miskin. Għax inti tajjetlu Vallett, De Vallett u propja. Vallett, aħna ngħidulu Vallett. Aħna ngħidulu Vallett. Vallett, u mhix De Vallett, Vallett. Jean Paressot de la Vallett. Jean Paressot de Vallett, fajn. Paressot il-laqam tiegħu. Il-laqamu. Ejwa, Jean de la Vallett. Imma l-qas il-Vallett. Alright, għax dika. Kolla kellhom isimhom twil, eżempju Romegas, ma nafx kien jismu bħalissa. Della Scott, della Romegas, ġifieri daw smejjed bombastiċi. Kien Francis Cavalleri ħor rinomat fl-ordni.
il-merċenari ġew mikrija fl-aħħar ftit ġimgħat għaliex mhux ma kienx negliġenza totalment min-naħa tal-Gran Mastru. Hawnhekk jidħol l-element ekonomiku wkoll. Infatti dal-element ekonomiku joħroġ biċ-ċar meta il-viċi re ta' Sqallija kien ġie Malta bi 3,000 Spanjol. Sewwa, ġi bi 3,000 Spanjol u qallu lill-Lavallet qallu jekk trid inħallihomlok, però ma kien hemm konferma ta' xejn li se jiġu t-toroq. Jien rajt illi l-assedju kbir intrebaħ bil-għajnuna ta' flotta li minn Sqallija tnajt sew u lej l-aħħar, lej Settembru. Ej, mhux hekk. Vera ġifieri. Il-Gran Soccorso. Il-Gran Soccorso. Issa, minn bagħthom dawk għax semmejt li r-re ta' il-viċi re. Il-viċi re ta' Sqallija. Eħe. Ta' Sqallija. Eħe, da kien ħansejħu biftejjin jew inkella iżjed kif ħanaqbad insejħela promise xejdu bil-Malti bħalissa tiħarbu l-weda bil-weda illi hu jiġi għas-salvazzjoni ta' Malta illi hu jġib jibat ir-rinforzi. Alright. Vera ġifieri dil-istorja li qed hija mela. Issa qabel l-assedju, ġifri xi kleċċor qabel l-assedju, kien ġi il-viċere ta' Sqallija Malta bi 3,000 Spanjol. Sewa, u l-Lavallet qallu jekk tgħid qallu nħallihom lokaw. Issa dawn 3,000 Spanjol jiswaw il-flus. Qabel ma jkun hemm konferma tal-gwerra kollox. Qabel daw titħallasom kif iniżulhom kemm bum tibda tħallasom. Sewa. Qabel ma jkun hemm konferma ċara kristall li se jattakkawna nebatlek. Allu. U da biex iżomm il-wieda tiegħu il-viċere ta' Sqallija ħalla n-neputi tiegħu. Ħalla n-neputi tiegħu hemmhekk. Sewwa biex jifforma parti mill-armata tal-ordni. Supplement. Issa. Ġifri kien hemm ħafna affarijiet illi verament kienu tħallew għall-aħħar. Issa Lavallet ma ninsewx li ma kienx waħdu da. Kien hemm il-Gran Consilio. Il-Kunsill tal-elit tal-Senior Knights. Sewwa. Daw priori, gran priori, gvernaturi, qed tifhem li kienu jiffurmaw parti mill-ordni, ġifieri il-high rankers daw, ġifieri Lavallet ma kienx jiddiskuti u jieħu deċiżjoni waħdu. Sewwa. Infatti, kull min kien jaqbad u jinjora il-proposti u l-idejat u s-suġġerimenti tal-Gran Consilio ma kienx idum Gran Mastru. Sewwa. Ġifieri ta' isek għandek il-Prim Ministru inti u da jrid iwebbes rasu jagħmel li jrid hu. Dejjem għandek il-Kunsill sħiħ. Dawk il-Kunsill jiffurmaw id-deċiżjoni. Ġifieri il-Gran Mastru irid jisma' il-kulħadd, ovvjament mbagħad hu jgħid iva jew le, però ma jistax jinjorhom. Infatti ħafna mid-deċiżjonijiet li saru fl-assedju kienu grazzi għal kunsill, però lejn l-aħħar meta ma rridx naġel, però lejn l-aħħar tal-assedju meta huma bdew jaqtaw qalbhom dal-Lavallet ta' 71 sena baqa' b'qalbu soda. Sewwa u ma rridx iċċedex huma bdew jagħmlu proposti oħra biex jirtiraw f'Sant'Angelo. Jitilqu l-Maltin u l-Birgu għal ruħu. U da ma rridx. U issa ngħidlek għal xiex ukoll għax ma rridx naġġel. Għax din hija ġrajja sabiħa. U fija ħafna dettal, ma nistax nitkellmu d-dettal kollu, ovvjament. Qed tifhem hemm ħafna. Ġifieri, għas jekk nagħmlu xahar niddiskutu ma neħilsux, hemm ħafna affarijiet. Biex nerġa' lura għal dawk 3,000 truppa li niżlu dawk l-1000 ħansejħulhom Maltin li kienu qed jagħmlu reconnoitering, kienu qed iżommu għajnejhom fuqhom x'qed jiġri, x'niżlu l-flotta fejn sejra u x'qed jiġri, kienet immexxija mill-Marixxall tal-Ordni, Kuppier, Marixxall Kuppier, sewwa. U da l-ewwel azzjoni li saret
kienet fejn illum hemm fejn titla għal dik it-tela ta' Dwejra. Il-mosta, intu ħereġ il-mosta, sejjer lejn l-imġar. Hemmhekk kien hemm torri, Torre della Falca. L-unika wieħed li kien hawn Malta tont. Għax it-torrijiet li għandna Malta u li kien hemm qabel kollha kwadri. U għadu hemm dali? Le, m'għadux hemm. Sewa, l-ewwel azzjoni li saret hemmhekk fejn it-Torre della Falca. Iva, fuq dawk l-għolijiet. Issa ħanejlek, issa meta tinżel in-niżla minn fejn l-imdina fejn dik il-pompa tal-petrol. Sewa, u issa seddur għall-imġar. Kif ħaddur eżatt, kif ħaddur eżatt hemmhekk fuq l-għolja kien hemm Torre della Falca. L-ewwel azzjoni li saret hemmhekk, ġifieri, dawk 3000 truppa ġejjin. U daw, bl-arkibuġ il-kavallieri u l-Maltin u l-merċenari għadu mistoħbijin hemmhekk ġo s-siġar u wara il-ħitan ta' sejjieħ u bdew ifaqqawlhom minn hemm. Ovvjament daw ma setawx kif taqbad tgħid, ma setawx jinżlu għalihom il-Maltin u jiġġildulhom sider ma sider. Allura setaw bil-fors riedu jirtiraw lura. Sakemm fl-aħħar minħaw kellhom jirtiraw totalment lura u nqabdu kienu xi żewġ kavallieri. U dawn il-kavallieri ħaduhom magħhom wieħed kien jismu Madoff, Bartolomeo Faraone. U l-ieħor kien jismu Adrien della Riviera, wieħed Franċiż u l-ieħor Taljan. Daw qabduhom ħaduhom fil-kamp, meta ovvjament stabilixxew il-kamp, il-Marsa, però il-kamp ta' Mustafa ma kienx il-Marsa. Il-kamp il-kbir kien il-Marsa, il-kamp ta' Mustafa kien fejn jgħidulu Santa Margherita Heights, fuq Bormla, fejn illum hemm fil-Fgura. Sewwa? Il-kamp ta' Mustafa kien hemmhekk. Meta ġi stabilit u weret il-kamp ta' Mustafa ħaduhom hemmhekk u interrogawhom biex jgħidulhom fejn hija l-iżjed postijiet fil-fortifikazzjonijiet Maltin li huma dgħajfa. Sewwa? Issa ovvjament għandek l-imdina dgħajfa. Fortifikazzjoni ta' żmien Żamżam. Sewwa? Għandek Sant'Irmu aqqas kienet lesta? Dik kienet mistoqsija li kont ħansaqsik. Sant'Irmu qas kellek ir-Revellin kien għadu biex. Sant'Irmu ġiet finalizzata wara l-assi kbiret ngħid sew. Le, dik kienet ilha mibnija. Dika l-ewwel fortizza li bnew il-kavallieri anzi. Ma kienx lesta. Ma kienx lesta il-Fort Star kienet lesta biex niftehmu il-Fort Star. L-istenna insomma. Kienet lesta. Però kellek anka il-kavallier kien lest ukoll. Il-kavallier, minna il-kavallier. Le mhux Ferramolino kien għamlu inġinier Ferramolino, kien għamel xi xogħol fil-Birgu. Kavallier tal-Birgu jekk min isser żball. Il-kavallier kien lest, però kienu għadhom qed jaħdmu fuq ir-Revellin. Ir-Revellin mela inti għandek iż-żewġ ponot ta' fuq. Sewwa? Seaward side li għatu għal-bahar. Għandek iż-żewġ ponot ta' fuq. Bat għandek iż-żewġ ponot t'isfel. Issa, dawk iż-żewġ ponot ta' fuq li għatu għal-bahar kellek il-kavallier li qiegħed bejn iż-żewġ ponot biex niftehmu. U fil-ponta tan-naħa tax-xellu kellek ir-Revellin. Illi dawn kienu tnejma qogħdin mal-fortizza prinċipali bid-drawbridges sewwa. Le waħda kienet Stone Bridge. U l-kavallir kien maqgħud bid-drawbridge u portcullis. Issa, daka kien hemm ħafna xogħol minnu ma kienx lest. Kellek l-isla. Bażikament mhix lest qas. Għandek in-naħa ta' Kordin ma kienx lest. Infatti dan kellhom jarmaħ bil-gabjuni bil-kaxxi tal-injam u jimleħu bil-ħamrija u jagħmlu l-palisades fil-baħar għax ma kienx hemm swar. Kull ma kien hemm swar kellek fejn illum insejħu l-ponta tal-isla, sewwa, fejn hemm l-isper, u naħa ta' qudiem il-fortizza il-forti ta' San Mikiel li parti minna biss teżist illum. Sewwa, maġġor parti minna waqqawha biex bnew l-iskola. Illum bażikament hemm it-torri tal-alloġġ fuqha
it-tolli tal-allox qiegħed fuq in-naħa tax-xellug. Intu dieħel mill-mini qiegħed fuq hekk din in-naħa. Hawnhekk. Eħe. Sewwa, ġifieri dik il-parti bissada oriġinali kienu ovvjament wara l-assedju kienu ġobu ħfrakem. L-ankra ngħidilha jien hemm l-ankra taħta. Ejja. Le, inti l-Birgu mort. Inti l-Birgu mort, il-Lisla qed ngħidlek. Lisla Il-Forti San Mikiel. All right. Il-Forti San Mikiel. Il-Forti San Mikiel. Inti qed tgħid isek diħel l-Isla. Maċina ma tlajt il-fuq. Eżatt, proset. Fejn hemm il-gate illum tal-Isla. Dik hemmhekk kien hemm il-Forti San Mikiel qabel. Totalment differenti milli kif qiegħda llum. Totalment differenti milli kif qiegħda llum, u żgur. Ġifieri raġaġġet mibnija. Mhix hekk, mela. Sabiħ ġie fuq. Anki Sant'Irmu totalment differenti milli kif narawha llum. Ukoll. Totalment differenti milli kif narawha. U jeżistu sketches? Ija, mela. Ejwa. Eżempju, hemm dawn il-maġġoranza tagħhom qegħdin il-Libreri Nazzjonali, il-Belt Valletta. All right. Sewwa ta' diżinji ta' ħafna mill-grafs u mill-xogħol tal-inġinier tal-apparelli ta' Mondion, ġifieri kollha qegħdin hemmhekk. All right. Issa, dawn ovvjament wara li kien sar din l-ewwel clash, l-ewwel azzjoni, il-Mosta fejn taħt it-torri tal-Falka, il-Maltin kellhom jirtiraw lura, sewwa, u rrapportaw x'inhu jiġri. Mela, bażikament li rrapportaw illi il-flotta kull ma kienet niżlet 3000 għajntu fiha u il-flotta skew mbagħad baqgħet nieżla dawn niżlu dawn il-3000 daw biex ikunu il-vanguard, biex ikunu eżempju daw biex kif ħanaqbad ngħidha l-kelma biex jimmonitorjaw u minn fejn se jgħaddu huma hemmx fortifikazzjonijiet fi triqthom, eżempju fejn irridu jgħaddu fejn hemm mollijiet, fejn jistgħu jgħaddu bil-kanuni biex imbagħad jagħmlu dan ir-rapport kollu lil Mustafa u Mustafa jħejji triq minn fejn se jgħaddu huma. Allura daw kienu se jagħmlu it-triq kollha mingħajr tuffiha sa fejn imbagħad ankraw it-torok li jankraw Marsa Xlokk. L-ewwel ankrax tagħhom kien Marsa Xlokk, sewwa. U daw biex niżlu kollox, Marsa Xlokk kien hemm attività sħiħa da mhux it-tliet ijiem daw niżlu l-affarijiet. Sewwa. Daw nixtieq insemmi wkoll illi 4 fl-artiljerija 4 mill-kanuni tagħhom minn xi 80 kanun jew 70 kanun li kellhom, 4 minnhom kienu basilisks. Issa l-kelma basilika ġejja mill-kelma Latina tfisser enormi. Sewwa, dawn il-kanuni li ġabu magħhom dawn l-4 speċjali kienu, dawn kienu jisparaw balal 300 pounders. Sewwa. Issa kif spjega Lavallette, il-Gran Mastru Lavallette lil-Prijur tal-Ilsir Ġermaniż, waħda mill-littri li batlu, għallu illi wara l-assedju għallu illi it-torok ġabu magħhom kanuni li jisparaw balal li fihom 5 pali tal-idejn, 5 pali tal-idejn daqshekk balla u oħra ikbar minna 6 pali u nofs tal-idejn. Sewa 300 pounders daqshekk balla kellhom balal tal-fundut u balal tal-ġebel. Sewa, daw kienu intenzjonati biex jifaqqaw il-swar u jifqaw iċ-ċisterni. Sewa, għax bit-teżis iċ-ċisterni jikkrekjaw tibda titlef l-ilma inti. Issa, marriċ nibqa' dieħel f'detta l-emmula għax inkella nagħmlu għaw verament saħada fil-għadu. Jekk għandek xi mistoqsijiet, staqsini, jien għallek il-mistoqsijiet iżjat il-qoddiem. Għax għandu mistoqsijiet oħrajn. Mela, ovvjament, umbat il-dawn iż-żewġ priġunieri lil-Faraone u lil Della Riviera interrogawhom għal liema posti li ma stazzjonijiet fil-fortifikazzjoni Maltin u mal-iżjed dajfa. U dawn kitbulhom. Ma qalulhomx eżempju Sant'Irmu u l-Imdina. Iċ-ċittadella ta' dex injorawha totalment. Dik hija waħda mill-problemi li dejjem sibt għal xiex ma attakkawx il-Lawdex l-ewwel. Sewa dawn tagħhom bħala weak point
il-posta ta' Kastilja. Il-posta ta' Kastilja qiegħda il-Birgu sewwa isek sele l-Kalkara biex niftehmu. Dik li żjed posta b'saħħitha li kien hemm il-post. U daw qalulhom dik hija l-weak point. U daw mela huma żbarkaw fit-18 sewwa l-ewwel azzjoni kbira li saret quddiem il-posta ta' Kastilja. Battalja l-ikbar battalja li saret sa dal-punt sewwa. La Valletta ħaret mela li għamlu t-torok għamlu show of strength. Qabdu l-armata kollha u għamlu deployment quddiem il-posta ta' Kastilja. Baħar nies. Baħar sewwa. Issa il-kavallieri kien hemm ħafna minnhom għadhom żgħar kienu qasqat ma ġġieldu f'ħajjithom. Jew kellha qasqat ma ġġieldu ma' torok mal-Ottomani. U dejjem jisimgħu. U daw kienu hemm ġew wara l-gate ġol pjazzetta. U la Valletta qal ħanħallihom joħorġu naqra. Adrenalina. Sewwa u ħareġ elf kien. Però bil-kondizzjoni li ma jingaġġawx li jiġu f'sitwazzjoni fejn ħajkun hemm ħafna mwiet. Jekk jista' jkun ma jkunx hemm mewt waħda u l-istess ordni kienet li jingaġġaw mill-bogħod. Sewwa però dawn ħarġu u qabdu jagħtu. Sewwa. U l-ewwel taqbida ma nafx kemm damet sigħat, jiġifieri. Damu jisparaw lil xulxin u jiġġieldu sigħat daw. U mbagħad reġgħu irtiraw lura l-Maltin, ħansejħilhom Maltin jiena, sewwa l-kavallieri kollu, biex ngħid il-kavallieri Spanjoli, il-Maltin, sewwa. Reġa' rtirhom lura. Issa element importanti ħafna li nixtieq insemmi huwa il-formazzjoni tal-Armata Maltija. La Valletta trid joqgħod ħafna attent kif ħajuża truppi tiegħu. Sewwa, għax bħala truppi professjonali ma kellux xi dinja sħiħa da, sewwa, biss kavallieri kien hemm minn 450 sa 500. Kavallieri biss. Daw, issa daw kienu il-backbone tal-armata kollha. Dawn. Sewwa għax ovvjament kollha veterani tal-biċċa kbira veterani kien ngħidu kien 200 minnhom veterani tal-gwerra daw. Kien hemm ħafna minnhom kienu għadhom żgħar, kienu għadhom kif qarwolaw ruhom, qed tifhem daw kienu kollha ġejbin familji nobli tal-Ewropa u biex tkun parti mill-ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, tal-Ġerusalem, ta' Rode u ta' Malta, isek il-ħadd ma nafx lil min dak iż-żmien. Issa, kien hemm ovvjament il-merċenari, kien hemm ħafna minnhom veterani tal-gwerra, wieħed minnhom il-Laċerda, sewwa, Spanjol, Juan de la Cerda, u kellek ukoll il-merċenari Taljani li kienu professjonisti wkoll. Issa, mal-professjonisti wkoll insemmu l-Maltin. Kien hemm ammont sostanzjali ta' ġellieda Maltin li kienu professjonisti, mhux veterani, ħanajdulhom veterani, sewwa, daw kienu jiservu fuq ix-xwieni tal-ordni. Dawn xebgħu jattakkaw flotot u fil-Kosta Barbarika, daw xebgħu jattakkaw kollhom azzjonijiet militari. Ġifieri minn x'kien ġew il-kavallieri fl-1530 sal-assedju l-kbir daw sabu ruhom ġellieda bil-fors. Għax daw, ovvjament, mill-kontingent Malti ridu jiġbru n-nies u ma diġa sabu kontingent militari għaw Malta meta ġew, għax sabu l-milizja. Il-milizja kienet ilha stabilita mis-seklu 13 għaw Malta, kellek il-imħares dawk il-nies li kienu li ħarżu l-kosti ta' madwar Malta u Għawdex u kemmuna u ma tkellek id-dejma li daw kienu jintqgħu f'każ ta' invażjoni jew ta' razzja daw kienu jintqgħu taħt islaleb tan-nafra f'kull raħal sewwa biex tad-dejma. Is-salib tad-dejma, in-nafra hija il-ħuġġieġa. Il-ħuġġieġa li kienu jagħtu s-sinjal bija u l-kosta sewwa kienu jissejħu islaleb tan-nafra. Islaleb tad-dejma. Ġifieri dawn kien hemm kontingent Malti tista' tgħid li kien hemm mal-2000 Maltin soldati li kienu veterani. U wieħed minnhom kien Luqa Briffa. Luqa Briffa da kien swordsman klassi. Imma rekord sa daw il-Maltin ma tantx hemm.
meta tidħol fil-records notari sewa illi x-xogħol tan-notar baqa' għaddej anke fuq l-assedju. Ovvjament daw in-notar ma bqgħux joperaw fl-irħula tagħhom, però bdew joperaw mbagħad minn wara swar. Il-Birgu kien hemm minnhom anke Santiermu u l-Isla u l-Imdina u ċ-Ċittadella sewa, daw xorta bdew jagħmlu x-xogħol tan-notar minn wara swar. Allura hemm minn ċertu studji li għamilt jiena indunajt illi dawn il-karti, dawn il-records, qed jindikaw illi kien hemm ħafna minnhom Maltin illi marru għal refuġ ġo ċertu fortezza. Mela biex nagħti punt wieħed ħafna Karkariżi sewwa marru jieħdu refuġ ġo Santiermu. Issa daw suppost ir-refuġ tagħhom kienu jieħduh l-Imdina għax Malta kienet maqsuma fit-tnejn. Barra minn hekk kellek żewġ awtoritajiet tlieta. Kellek il-Knisja Kattolika, kellek il-Kavallieri, l-Ordni u n-Nobiltà Maltija li kienet l-Imdina. Sewwa l-Università li kienet taħt il-ħakem. Sewwa. Issa, il-Karkariżi dawn rridu jieħdu f'każ ta' emerġenza jekk rridu jieħdu r-refuġ tagħhom l-Imdina. Però dawn raw illi l-eqreb f'dal-każ kien Santiermu, boppa marru Santiermu. Issa fir-rekord storiċi hemm miktub illi ħafna mill-Karkariżi marru Santiermu, kien hemm oħrajn li marru l-Imdina wkoll. Il-Milizja ir-Reġiment ta' Birkirkara kien maqut maħar Ormi. Ir-Reġiment ta' Birkirkara. U dak meta kien għajjatilhom la Vallet biex għal marshalling għal deployment u kien batom l-Imdina biex jiservu l-Imdina l-battaljon ir-Reġiment ta' Birkirkara u taħar Ormi, però iżjed il-qoddim wara li waqgħet Santiermu għajtilhom biex jinżlu lura lejn il-Birgu biex iqassamhom skont li hemm bżonn. Il-Karkariżi u mhux Karkariżi biss kien hemm in-naħa t'isfel ta' Malta, eżempju żejtun, l-irħula antiki sewwa ħal-Farruċ. Daw intaqgħu kollha biex jieħdu refuġ fil-Kottonera ħansejħulek l-Isla u l-Birgu u Santiermu. Issa daw kien nies li nqabdu Santiermu meta saru jafu il-qudiem la Vallet kellu ħjil biżżejjed li jaf li l-attakk se jaqa' fuq Santiermu. Bat ordni lil min kien bħalissa ma nafxux il-kavallier fuq Santiermu nsejx kien jismu mhux Kolonel Mass nsejx jismu biex jibatlu il-Maltin kollha li kien hemm fil-foss. Għax il-post fejn jiskennu l-foss kien, mhux ġol fortezza ġol foss. Sewwa biex jibatu lura lej il-Birgu il-Maltin li kienu qegħdin fil-foss u li jżommu il-ġoventur, l-irġiel u t-tfal sobien, anke ta' 12 sena, jekk inti fik daqsi u kapaċi taqbad jinnaf stallet xabla u toqtol il-xat jew tweġġar xat, mela inti kapaċi għal-ġlied, żommu. Trid jew ma tridx, dak huwa xogħolok, dak huwa dmirek sewwa. Barra minn hekk ħadd iġġieled tal-pajjiżek. Issa, ġifieri issa il-total meta kienu saru jafu li l-attakk se jaqa' fuq Santiermu, il-total, il-forza totali ta' Santiermu kienet xi 800 soldat. Ħansejħulhom soldati kollha. Issa normalment garrison kien 3000 fi stat ta' assedju 3000. Però għaw Malta ma kellux dak it-tip ta' saħħa la Vallet u dak li kien jista' jitpoġġi hemmhekk kienu 800. Issa ma ninsewx li waqt l-assedju ta' Santiermu kien hemm transfusion il-ħin kollu ssir. Jibatulu n-nies imweġġajn u jerġa' jibatilhom lura rinforzi. Sewwa. Mela, saru jafu li l-attakk se jaqa' fuq Santiermu. U dak kien il-forza totali ta' Santiermu. Issa fl-istess jien waqt illi konna għadna qegħdin nirċievu il-merċenari aħna qabel ma beda l-assedju. Il-merċenari ġew u daħlu biex minflok dana marru għal-bini, jibdew jibnu, jkomplu jibnu. Ir-rivellin li kien għadu mhux lest dak iż-żmien, sewwa, għax
kienet urġenza kbira għax Santiermo kien qiegħed iħares, mela dak qiegħed fil-ponta tal-Olja Xiberras. Issa għandek il-Santiermo biex tidħol kellek il-katina u kellek katina oħra fil-Gully Creek mill-ponta tal-isla għal Sant'Angelo. Issa jekk daw b'xi mod ħajgħaddu mill-katina kellek il-Santiermo. B'xi mod taf li qed ngħidlek katina. Mela. Jaqda minn Santiermo għal taqsam il-breakwater. Sewwa. Jekk b'xi mod sa jaqbżu l-katina, da mhux ħajaqbżu l-katina m'għandhomx ċans ġifieri, ma jekk b'xi mod. Kademmek il-katina. Jekk b'xi mod daw ifaqqawha b'xi kannonati. Il-kapstan inqala kien. Il-kapstan kien. It-tabella. Mhux hekk. Fej. Minna li jekk mhux sejjer żball. Mhux sejjer żball qiegħda. Għana qed nipprova niftakar. Rikazli, hemm waħda Rikazli. Fej kien hemm Porta della Force naħseb jiena, fej kien hemm Gallows Point. Jista' jkun li hemm fej kienu jalqu n-nies. Tabella sewda. Jista' jkun. Faċċata ta' xulxin, waħda. Jista' jkun, minix ċert, però jista' jkun. Santiermo kienet dik il-katina biex in-nies jifhmu, kienet biex il-galjuni ma jitħlux fil-port il-kbir. Però mbagħad bħala prekawzjoni kellek il-forti. Idi kienet qiegħda hemmhekk biex tissalvagwardja ħal il-port il-kbir sewwa. Issa meta Lavallette sar jaf illi l-ewwel attakk se jsir fuq Santiermo isu ħarruħda. Skont ir-rekords jgħidu. Illa lix kien għatem ħafna xogħol xi jsir ġol isla. Sewwa. U fl-istess ħin u beda jibża illi se jattakkaw l-Mdina. Jekk jattakkaw l-Mdina, għax din li kont se niġi l-ewwel għaliha. Jekk immaġinanti kieku daw attakkaw iċ-ċittadella Għawdex, ħadu l-Għawdex taħt idejhom, u mbagħad niżlu u ħadu l-Mdina. Mela għandhom foothold enormi. Daw setaw jibqgħu hawnhekk fix-xitwa. Fuq Għawdex meta l-ewwel semmejta Għawdex. Ir-rwol ta' Għawdex x'kien? Allora dik hija leġġenda. Ir-rwol żgħir kien. Rwol żgħir. Kellhom ir-rwol żgħir biex iżommu komunikazzjoni ma' Malta biex huma minn hemm ikunu jistgħu jibgħatu messaġġi lill-viċirja ġos Għallija. Ma nafx kienx leġġenda li ħanajt. Ġieli smajt biha mill-blatta taċ-ċawla jew il-blatta tal-ħalfa. Ejva, ma dika fl-assedju ta' Għawdex. Ġifieri. Fil-1551 hemmhekk kien hemm l-assedju ta' Għawdex. Dak kien assedju differenti, ġifieri. Dik qabel l-assedju dik il-blatta tal-ħalfa. Dik kien assedjhom. U kienu qatlu lil-ħu Mustafa hemmhekk. Kienu qatlu l-ħu Dragut. ħu Dragut. U ħu Dragut ħalef. Illi jieħu Dragut ħalef Dragut. Mhux ħuh? Dak kienu qatlu l-ħu Dragut. U talabhom biex jituħ lil-ħuħ, lil-ġisem ta' ħuħ biex jagħmlu r-riti funerari. U ma tawlhomx. U ħalef il-blata tal-ħalfa dik. Eżatt, u ħalef li meta jiġi tal-ħalfa. Ma jgħidu l-blata taċ-ċawla. Il-ġebla tal-ħalfa. Il-ġebla tal-ħalfa. Il-ġebla tal-ħalfa. Dik fil-1551 kien sar assedju. Ġifieri dik mhux fl-istess assedju qed tgħid inti fis-65. Dak l-avveniment, dik kienet interessanti oħra, dak ġew biex jattakkaw il-Malta fil-1551. L-ewwel marru biex jattakkaw il-Lisla u l-Birgu. U kull ma kellu armata xi 10,000 dragut. Sewwa. U għal minix b'saħħti biżejjed biex nattakkaw, mbagħad mar biex jattakka l-Mdina. Ġifieri l-ħu Dragut qatlu. Eżatt. U Dragut ħalef illi jieħu taħt idejh l-Għawdex. Għax Dragut mbagħad ħasem fil-assedju l-kbir. L-assedju l-kbir, all right. Mbagħad wara lejra li ma kellux forza militari biżgħet biex jattakka l-Isla u l-Birgu, talla biex jattakka l-Mdina, reġa' darlu. U sal-palejn Għawdex, u attakka ċittadella ta' Għawdex kien. Hemmhekk ma sab rezistenza żgħira. Għax hemmhekk ishom kif taqba' anka eżempju fl-assedju l-kbir. Għawdex taf kemm kellhom? Forza.
kellu 80 soldat ta' 80 soldat kellu, ovvjament kellu l-milizja u koll, kellu xi 200 oħra milizja. Però dawn ngħidu kellu 300 b'kollox bħala saħħa. Sew da x'sa jagħmel? Attakk serju kontra l-Ottomani, x'sa jagħmel jekk jaqbdu jitfawlek islieren u jfaqqawlek il-bombardamenti, sa kemm ħaddhom tirreżistihom, ma se jagħmel ġej. Issa naslu għalija l-istess każ kif ġara lil ċittadella kien se jiġri wkoll lill-imdina, iżjed il-qudiem. Mela meta l-attakk waqa' fuq Sant'Irmu. Sant'Irmu huwa post partikolari ħafna. Sewwa, huwa maqtuħ għalih u l-unika komunikazzjoni illi kellhom illi jibatu dajjes bil-moħbi bil-lejl biex jagħmlu speċi ta' blood transfusion biex tan Sant'Irmu tibqa' ħajja bir-rinforzi. Ma rridx nagħmel xi sejjan nitkellem fuq Sant'Irmu, għalkemm nixtieq għax dik hija fortizza favorita tiegħi. Sewwa l-unika waħda li mietet dik fl-assedju. U n-nies ta' ġofija eroj li mietu, eroj kbar. Di Sant'Irmu kif dejt nispjega l-ewwel kif inqas m'għandek il-kavallier fuq wara li kien l-iżjatori li żjed ponta parti għalija tal-fortizza u ma tkellek ir-rivellin fuq wara ma' ġenb il-kavallier u għandek il-parti ta' qoddim u mbagħad għandek ir-ridott fin-nofs. Fejn illum ir-ridott qiegħed m'għadux jeżisti ir-ridott. Sewwa da speċi ta' kavallier baxx. Fejn hemm illum id-daħla prinċipali ta' Sant'Irmu. Dik ma kienitx hemm qabel. Qabel id-daħla prinċipali kienet ħares lej il-Birgu, Porta Marina, lej il-Karkara, skużi. Għalhekk jgħidu la Porta Marina x'kienet fejn il-baħar. Il-ġurnata jew kien hemm reċenti sa ftit ta' żmien tal-ID card se tngħid sew. Le, inti mela Sant'Irmu quddiem. Fil-faċċata ta' Sant'Irmu. Illum minn quddiem tidħol. Qabel kont tidħol minn mal-baħar. Minn mal-baħar fuq id-naħa tal-lemin. In-naħa tal-lemin tal-fortizza. Hemmhekk qabel kien hemm it-tenejl ukoll kien hemm tenejl fortifikazzjoni u mit-tenejl kont tidħol għal Porta Marina kienet l-unika dħul għal ġol fortizza. Sewwa bħala porta prinċipali, però mbagħad minn wara kont tista' tidħol minn ġol foss mill-covered way minnaħa ta' wara quddiem il-kavallier. Infatti meta ħadu l-kavallier u bdew jisparaw letteralment at close range lil kavallier li bdew jisibuhom għalajnhom ma setgħux jiċċaqalqu ħin kollu jiskennu. Daw għaddew minn dan il-bieb u arrestawhom ġol fortizza tista' tgħid fl-aħħar fażi tal-assedju. Kien hemm ħafna azzjonijiet. U x'kienu l-armi li kienu jintużaw apparti ġifieri xwabel? Kien hemm il-lanez u kien hemm il-lanez. Dawk huma l-armi li jintużaw. Mela, għallew bdew jużaw ovvjament l-artiljerija. Kien hemm artiljerija kien hemm diversi biċċiet. Kien hemm eżempju l-iskorpjuni, kien hemm qishom jekk tħares lejhom daw. Tħares tgħid daw ishom moderni tal-lum. Ishom machine guns tal-lum, però enormi daw. Għal Gatling gun. Eżatt. Jqogħdu fuq tripod, sewwa, ma daw kbar kienu. Jisparaw eżempju jinnaf 3 pounder. Issa? Kbira. Jekk il-toroħ. Su mortar. Eżatt. Li imma mortar jispara l-fuq. Mortar bombardier, dak jispara l-fuq kien. Daw isek għandek dak li operaħ jidawru u jispara fejn irid. Fimt? Kien hemm l-iskorpjuni, kien hemm Madoff, kien hemm ħafna balestrin immaġina. Le, dak antik, le katapulti. Le ma kienx hemm. Le. Infatti jekk tħares iktar ġifieri. Żgur. Meta tħares lej ara għandek l-artiljerija u l-fortifikazzjonijiet dawn fl-evoluzzjoni tagħhom jimxu ma' xulxin.
Sewwa, jekk għal-mod tal-kelma jaraw li l-inġiniera bnew kanun ta' ċertu potenza, mela swar rridu nimmodifikawhom. U bdew jagħmlu demi bastions, full bastions, curtain walls, qed tifhem? Tadatta l-arma tiegħek skont Eżempju, meta tara, jekk tħar eżempju lejn demi bastion li kien forma ta' vleġġa, demi bastion huwa nofs swar. Bastion swar sħiħ. Però jekk kien mela, emmorru l-imdina biex tifhimni. L-imdina. Innaħa ta' wara, m'għandekx il-pjazza tal-Bastion, Bastion Square, fejn tista' titla, fejn qabel titla fuq ir-rampart, il-parapett, sewwa, qabel dak kont tista' ddur bih dawra mejt mal-imdina. Però l-hom peress li bnew fuq iswar il-bini qabel kien hemm il-iswar kien armat. Qabel kont tibqa' ddur ġifieri. Tibqa' ddur, kellek il-parapett u r-rampart jibqa' jdur dawra mejt mal-imdina sewwa, però mbagħad fis-seklu 17 bdew jibnu id-djar fuq iswar. Infatti għadek tara anke l-lokijiet jarmu għal barra. Id-drainage tagħhom jarmilek għal barra. Sewwa, ħafna mill-lokijiet ta' djar. Tajt fejlhom hemm il-fontanella. Eżatt. Ġinti mill-fontanella għal tista' ddur dawra mejt iwa bil-parapet. Qabel kont iddurek? Iwa, darba dorta jiena. Imma ovvjament dorta fuq iswar imxejt. Mhux hekk. Tifhem? U bdejt nittawwal għal ġonna tan-nies. Biex intik idea Bastion Square. Dik qiegħda hekk, forma ta' vleġġa. Bastion Square, sewwa. Issa dik għal xiex qiegħda dik bdew għal-kavalli dik ma kien iċċekk. Meta l-assedju ma kien iċċekk dik, sewwa, dik kienet inti meta tħares lej ċittadella fi żmien l-assedju. Kienet isekettara fortifikazzjoni tal-Arab. Sewwa, primittiva ħafna, mhix tajba għal artiljerija moderna, speċjalment tas-seklu 16. Allura, dan il-bastion forma ta' vleġġa kien mamul biex jiddifletti għal bombi il-balal. Sewwa? Biex ma jsibx ħaġa ċatta. Biex ma jsibx ħaġa ċatta. Bum! Fimt? Il-ħajt ikun hekk u jiddifletti għal balla. Daqqa sa joħodha. Però mhux se joħodha daqshekk. Eżatt, mhux ħajħodha daqstik u ċatta. Jidħol ħafna ħsieb, allura għalhekk għatlek l-ewwel l-evoluzzjoni tal-artiljerija u l-fortifikazzjoni jimxu flimkien. Skont x'jagħmel wieħed jadattaw u mbagħad biex jagħmlu counter attack min-naħa l-oħra, min-naħa tal-artiljerija jaraw li jivvintaw swar jekk irridu nivvintaw xi ħaġa oħra, tifhem? Issa, Santiermo kien episodju kien importanti ħafna. Barra li kien importanti, kien episodju naħseb jiena illi kien iħollu jorbot Santiermo. Illa lix jekk tara l-istrateġija li la Vallet uża biex iżomm kemm jista' jkun lil-forti Santiermo ħajja, sewwa kien hemm strateġija ta' moħħ u beda jara fit-tul la Vallet. Issa kien hemm mitra li kienu bagħtu il-ġellieda ta' Santiermo lil la Vallet, dawn kienu waslu fi stat fuq l-assedju illi ma setgħux jiddefendu iżjed il-pożizzjoni. Barra li ma setgħux jiddefendu l-pożizzjoni iżjed it-toroq kienu ħafru trunċieri tant viċin illi daw fħin minnhom biex serqu ir-revellin waqaf taħt l-Ottomani. Għax tant kienu ħafru viċin tiegħu it-trunċiera sewwa illi darba minnhom ħaduhom b'sorpriża, telawlhom bislielen u law sabuhom riqdin. Bob u ħaduhulhom. Sewwa qatlu lil kulħadd, issa daw joqtlulek 50 soldat. Illa allura kemm tlift inti? Allura f'waslu f'dik is-sitwazzjoni illi ma rridux jagħmlu għadi l-biċċa xogħol bagħtu wittra lil la Vallet, allura aħna qegħdin hawnhekk ħammutu għal xejn qed niddefendu pożizzjoni mitlufa. Fatt waqgħu mbagħad. Allura mhux aħjar toħodna f'posti fi stazzjonijiet fejn nistgħu inservu iżjed. Aħjar milli qegħdin hawn għal xejn.
għallhom hemmhekk tidu tibqgħu u bida jara li hemmhekk bida jinnota li se tinqala rivolta. Ovvjament La Valette ma rridx li tinqala l rivolta mill-kavallieri stess. Qed tifhem? Kien bat Madonna, l-ismijiet kollet ninsejhom tal-kavallieri, dawk li kienu f'high rank li kienu qegħdin jikmandaw. Mhux brolja, nsejx kien jismu. Insomma, kien bat kavallier u offra volontarju biex imur. Hemmhekk dak kien mar fil-bidu kien, mhux fil-bidu, f'nofs l-assedju kien mar u tnejn oħra, żewġ kavallieru biex jagħmlu spezzjoni tal-fortizza biex jaraw verament għal xiex qed jilmentaw il-kavallieri. Sewwa, daw ma kienux qed jilmentaw għal xew daw kienu nies raf ħafna. Daw kienu veterani il-kavallieri mhux qed jikkomplejnjaw għax iddejqu hemmhekk għax hemm raġuni għax daw waslu f'pożizzjoni li veru ma jistgħux iżommu r-reżistenza tagħhom. Sewwa, allura kien bad dawn it-tliet surveyors kavallieri oħra, La Valette biex jaraw x'inhi s-sitwazzjoni hemmhekk. U wieħed minnhom qallhom il-pożizzjoni tista' tiġi matnuta, nistgħu nkomplu niġġieldu l-kavallier li kienu ilhom jiġġieldu hemmhekk diġà ġimagħtej, baqgħu hemm belħin daw, kien qed jgħid hekk da. Għadu ġej frisk. U aħna hawnhekk aqas nistgħu norqdu għax l-attakki kienu jsiru b'dan il-mod. Mela jagħmlulek nofs ta' nar sħiħ, ifaqqawlek il-balal, bum, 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 għax fuq l-orja xiberras kienu ramaw żewġ batteriji. Sewwa, issa ma nafx kemm kien hemm kanuni, men ejja ngħidu għal-mod tal-kelma kien hemm 28 kanun. Il-Basilisk ma kunux użawhom f'Santiermu, fuq Santiermu, sewwa. Kienu jagħmlulek l-ewwel nofs ta' nar ifaqqawlek il-balal. Sewwa, mbagħad jibgħatulek assalt. Sewwa bil-ġenessari, bis-sipaħi, jagħmlu lek xi 6 sigħat jagħtu daw. U mbagħad kif jagħmel ritirata jirtiraw it-torok jarġa' jibdilek bil-kanuni. Bum, ġifieri daw m'għandhom mistrieħ ta' xejn u jibqa' del-lejl sħiħ biex ikun ċert illi l-kavallieri u ġellied hemm ġew ma jorqdux. Filgħodu eżatt. Jgħidu t-talba t-torok jisimgħuhom il-kavallieri jgħidu t-talba vera ta' bil-mullaħ tagħhom jiġbruhom hemmhekk il-marsa u mbagħad taraħħom ġejjin jassaltaw mill-orja xiberras. Ġifieri kif eżatt jaqaf il-bombament assalt ieħor. Daw tista' tgħid li ġimgħa l-ewwel ġimagħtejn hekk. Sal-aħħar ġifieri. U għallu kif da ġej frisk qed jgħid li l-fortizza nofsa kważi mfarka tista' tiġi mantnuta. Daw rajt u kienu għalqu ħemġew sakru ħemġew u ma rridux joħroġ. Sewwa, u il-kavallier in charge li smot jaħrab lil ħin kollu tal-fortizza kien daq l-alarm. Sewwa, ta' parsi ġej assalt biex il-kavallieri fixkilhom ħalli dawn it-tlieta jkunu jistgħu joħorġu minn hemmhekk. U infatti jekk ġara. Daw għaljenaw ruhom telgħu kollha fuq il-posti tagħhom biex jiddefendu dik kienet ruż biex ikunu jistgħu joħorġu dawn it-tlieta u marru jagħmlu r-rapport tagħhom lil La Valette. Ovvjament La Valette kien jaf li dawn mhux qed jixxenaw, però forsi għali qed jixxenaw. Mhux qed jixxenaw daqshekk. Jesaġeraw. Mhux qed jesaġeraw daqshekk, però kien jaf però huma naħseb jiena kellhom raġun għax kienu se jmutu għal xejn hemmhekk. Sewwa, da min ħajoffri ħajtu għal xejn f'każ mitluf. Allura dik kienet il-xejdula tagħhom u kien bat ir-rinforzi. Dem rinforzi mhix rinforzi kbar. Jibatlek eżempju xi 300 soldat. Tgħidli 300 soldat x'inhuma. Imma 300 soldat għal Malta kienu ħafna. Issa, jekk inti toqgħod tagħmel paragun, għax anke meta tħares lejn it-telfiet tat-torok u t-telfiet lokali, it-telfiet tat-torok kienu ħajamentaw ħafna iżjed, eżempju wara 6 sigħat jiġġieldu kienu jmutulhom eżempju 1000 ruħ it-torok. U l-Maltin imutulhom 60. Eżempju. Dawk is-60 ħafna għalina, sewwa. Għax hemm ħafna elementi ta' kif tista' assedju tirbħu. Sewwa, da kif infatti ġara kien bat lil Elluk Fartas wieħed mill-ġenerali ta' Dragut. Kien batu ġo Tripli biex iġib iżjed artiljerija, iżjed munizzjonijiet, ikel, ġifieri dak kemm jaqsam 250 mil. Of kemm illi ngħidlek, kienu ħafna, però kemm jaqsam 250 mil u jerġa' jġib l-affarijiet ovvjament.
Ovvjament biex tiġbor in-nies, biex tiġbor l-artillerija. Imma da sa dan it-tant għandu xi jiekol? Kultant meta nibda nisma' daw l-affarijiet jien nibda ngħid ma. Le jieħdu l-ħin. L-assedju. Loġistika. Kemm dam? Mejju sa 4 xhur. Kemm dam l-assedju? 3 xhur isu nofs. 3 xhur u nofs. Dal-affarijiet kollu saru fi 3 xhur u nofs ġifieri. Ma le, eżempju l-loġistika kif nagħmlu l-armati, kif inġabru l-armati. Kienu ilhom snin, daw jippreparaw eżempju Sultan Suleman biex ġabar daw kien nies kollha mill-kontingenti ta' kull post li għandu taħt id-dominju tiegħu daw snin. Ġifieri damu ta' mhux ġifieri f'ħakkatajn f'xahar ħad tagħmilhom daw u biex jiġu u biex tiġbor. L-loġistika tnajt jien waqt din il-gwerra, waqt din il-battalja tal-assedju. Ettaj li dal-bniedem mar 250 kamatli, 250, daf dawk 3 xhur ġifieri mar. Mela. L-lum il-ġurnata u koll naraħħa kbira. Għalek, all-right, isset naħsel. Fimt, ġifieri bl-aeroplani, bil-vapuri. Ma kienu xjafu mod ieħor? Qed tifhem? Eżempju l-armata ta' Alexandru l-Kbir. Nagħmel 10,000 mil. F'kampanja waħda, 10,000 mil da. Ġal-Asja, 10,000 mil bil-mixi. 10,000 mil ta'. Għaddisa, Madonna. Taqsam id-dinja għal kemm il-darba. Għal xi darbtej. 10,000 mil, dawra tontek. Ġifieri, dawk affarijiet kienu normali qabel. Alexander the Great kien kemm kellu żmien? Dak mitta xi 32 sena. Jew 33 sena. Dejjem niftakarhom jgħidu, għax aħna ovvjament meta naraw anke films u hekk, aħna naraw Alexander the Great naraw bħala raġel matur, u l-verità tfal kienu. Mhux hekk, infatti dak weret it-tron ta' misieru 20 sena. Mhux vera. Mela, tifel ġuvni żejra, doqas kien jaf xejn. Ovvjament kien immexxi mill-ġenerali tiegħu. Però da kien qasam il-Mediterran biex iġib supplies sewwa, u sa tant Mustafa għalhekk qed ngħidlek kien hemm elementi oħra li l-Avallet kienet jibża minnhom. Għalhekk kien strateġika ħafna illi kull fortizza kemm jista' jkun iżomm ħajja kemm jista' jkun sewwa. Għax da seta' juża l-element illi it-torok joqgħodulek hemmhekk mingħajr ma jattakkaw xejn u jħallok tmut bil-ġuħ ġol fortizza. Dak kien jużaw ħafna dak l-element. Mhux hekk xorta. Sakemm jeħlilek l-ikel, jeħlilek l-ilma u inti ċċedi. Mhux ovvja. Dak kien element li kienu jużaw ħafna. Dik kienet waħda mill-biżat tal-Avallett. Aħna gżira. Ma tgħix tista' taħrab. Mhux hekk u tmur ġimkien ieħor. Fejn ħadmur. Għandek ħassib il-baħar imbagħad. Mhux hekk. U barra milli ħassib il-baħar, dak kellek il-flotta Ottomana ċirkondata mal-Gżejjer. Sewwa. Xorta ħadmut. Jiġifieri kienet s-sikira taqta' minn żewġ naħat. Allura ra l-Avallet illi kull post kemm jista' jkun iżommu sal-aħħar. Illa li xjaf illi għal kemm it-torok ġew armati minn kol aspett. Da, jekk ma jeħdux il-port il-kbir, se jbadu u se jarrendu. Infatti dik kienet it-tilwima bejn Mustafa u Pjalli u għalhekk attakkaw il-Santiermu. Illa lix Pjalli rid jieħu l-port il-kbir. Sewwa? Allu jekk nieħdu l-Santiermu nattakkaw il-Santiermu, allu inkunu irbaħna ankraċ sikur għal-flotta tas-Sultan. Allu għax il-flotta tiswa żjed mill-armata. Sewwa? Gallejon wieħed jiswa żjed mill-armata sħiħa. Mustafa l-intenzjoni tiegħu kien li jattakka l-Imdina. Sewwa, u dik kien hemm tilwima kbira bejniethom, infatti meta kien ġie Dragut. Sewwa, u ra li l-assedju beda fuq Santiermu, għal-issa għal xi noqogħdu nikbu, għal issa nkomplu fuq l-assedju ta' Santiermu la bdejnieh. Sewwa, għal però jien ma kontx nattakka hawnhekk, jien kont nattakkem fuq l-ewwel. Sewwa, ħalli jekk jasal il-każ li nkunu rridu nqattaw ix-xitwa hawnhekk inqattaw għax-xitwa. U l-verità kellu raġun naħseb. Kellu raġun. Però Pjalli ma teħx tort. Da immaġina kieku tiġi xi flotta oħra minn barra u tispiċċa f'konflitt
għax daw kienu qed jistennew, it-toro kienu qed jistennew illi sa jiġu r-rinforzi mill-Ewropa wkoll, ġifieri da ma kienx element li fantazija. Għalhekk huma kemm jista' jkun riedu jsibu ankraġġ sikur. Meta ħadu l-Santirmu, daħluhom Marsa Mxiet. Il-flotta daħluhom Marsa Mxiet. Sewwa, u kienu tefgħu skwadron kemuna biex jaraw biex iżommu l-assa l-Ewropa u x'inhu ġej u x'mhux ġej, tifhem? Issa, meta kienu waslu fl-aħħar Santirmu, indunaw it-torok. Jien mhux qed nidħol f'ħafna dettall. Għax ma nistax nidħol f'ħafna dettall. Mhux ovvja. Qed tifhem għax jekk noqgħod nidħol f'ħafna dettall f'Santirmu biss nagħmlu illa xaraw. Raw it-torok illi isma' dil fortizza daqstikka u l-4 star shape tagħha kien modell antik u mhux tajjeb ħafna. Sewwa, din kienu jafuha huma. Infatti meta kienu batu l-ispjuni u għallulu isma' l-Suleman, għallulu Malta taf xemm, għallulu hemm fortizza fuq peninsula, għallulu hemm tnejn oħra faċċata tagħha, għallulu hemm belt antika, għallulu dib 50 ġemat. Reabos inġibuhom il-daw. Sewwa. Insomma, l-biċċa xogħol żvolġiet hekk. Meta ndunaw it-torok illi jisma' din il-biċċa fortizza żgħira qed tirreżisti qed tirreżistina daqshekk għax qegħdin jiġu suppliti bis-soldati il-ħin kollu. Fl-aħħar irrealizzawha di tal-iskantament miraklu. Għax kieku realizzawha mill-bidu, Santirmu f'ġimgħa kien jaqa'. F'ġimgħa kien jaqa'. Immaġina biex waqa' Santirmu ġifieri. 31 ġurnata. Xar. Eżatt. Għax l-assedju ta' Santirmu bida fit-22 ta' Mejju u spiċċa fi-23 ta' Ġunju. Xar, eżatt. Xar. U infatti la Vallet nimmaġin lekk għaddilu minn moħħu li mnalla daw irrealizzaw fl-aħħar. Użgu. Għax kieku dik il-fortizza baj f'ġimgħa. Sewwa. Allura provaw jagħmlu l-aħħar attentat. Kienu stabilixxew barra li kien hemm taħt mela Lorja Xiberras taħt itħares lejn ħanejdlek fejn. Fejn hemm il-qampjena. Iżjed law imma, iżjed li naħa tiegħek iżjed lem. Hemmhekk hemm mar. Hemmhekk kienu stabilixxew batterija. Kienu stabilixxew batterija. Bridge tal-injam minn għalija. Ejwa. Hemmhekk kienu stabilixxew batterija. Barra minn hekk Santirmu kienet tiġi attakkata mill-ponta ta' Dragut illum insibuha Tinja Point. Sewwa. Kienet qed tiġi attakkata mill-Kalkara u kienet qed tiġi attakkata mill-Lolja Xiberras. Hemmhekk kelli l-ikbar żewġ batteriji li kien hemm fuq l-Lolja Xiberras. U stabilixxew batterija oħra f'din l-ar. Issa, minn ġodan l-ar bdew kull rinforzi li provaw jgħaddu il-kavallieri mill-birgu, poppi tartquhom. U jkollhom jerġgħu jirtiraw lura. Allura daw arrassenjaw ruħhom minn Santirmu ġifieri daqshekk aħna magħmula tagħna. Daw totalment in-nies il-ġellieda li kien hemm ġo Santirmu ġifieri sfigurati, kollha mweġġajn, kollha eżawriti bla saħħa. Tista' tgħid li daw kien hemm Lamas wieħed mill-kavallieri Spanjol da spiċċa ġiret fuq siġġu. Tefa' fil-briċ hemm fuq siġġu b'xabla f'idu. Fuq siġġu b'xabla f'idu. Kif għaddew minn fuq da. Għaddew minn fuq fl-aħħar assalt ġifieri. U meta ħadu għal Santirmu kien hemm ftit Maltin. Irnexxilhom kien hemm 5 Maltin. Hemm żewġ rakkonti differenti, Balbi jgħidlek 4, Bozio jgħidlek 5, imma bej wieħed wara l-wieħed mhux ħaniġġieldu. Li dam qabżu l-baħar Maltin u ħarbu lejn il-Birgu. Kien hemm xi soldati oħra irnexxilhom jaħarbu u l-bqija tal-kavallier li kien fadal kollha sfigurati daw għamlu tista' tgħid
show bihom. Għatawlhom rashom, ħarġulhom kollox minn ġo sidierhom, salbuhom u tefawhom fil-port il-kbir. Minna li kien hemm xi 10 kavallieri u għażlu li għażlu li żjed kavalli kellhom korazza li turi li dan ta' ċertu rank. Sewwa. Meta ra Lavallette, għax mbagħad irrapportaw lil Lavallette tisma' fejn il-blat isfel qed naraw din ix-xena grotteska ta' kavallieri mejtin, disembowled, brasom maqtuwa. U Lavallette rispondihom b'mod ieħor. Qabad qattel skos priġunieri torok li kellu, dirijet li inti tafalhom rashom fil-kanuni u sparhom fir-ranks tat-torok. Dik kienet ir-risposta ta' Lavallette, bażikament. Però dawn wara dal-assedju kollu xahar sħiħ, it-torok mitulhom minn 4,000 sa 6,000, narġa' ngħidlek ir-rekords ivarjaw. Minn 4,000 sa 6,000 f'xahar. Sewwa, gwerra tal-lum. Jagħmlu lek 4 snin jagħtu. Alla jmutulek forsi jinnaf 300 ruħ. Gwerra tal-lum. ċivili milli. Iżjed imutu ċivili, li qed ngħidha għas-soldati, sewwa fil-konflitti militari. Li ċivili jmutu msir, daw jaqbdu jisfawlek bomba balla, tiġi fej, tiġi u jaqtulek kemm alla ħalaq nies. Imma konflitti tal-lum, iżjed naħseb jiena. L-lum mhux kollox drone sar. Kollox special ops, jinfiltrawlek lem, eżatt kollox drones, jiġifieri. Imma qabel 4,000 ruħ, imma da 4,000 ruħ f'xahar, xorta. Għal dak il-każ ħafna, sewwa, però kien ħarsu lej konflitti militari oħra. F'6 sigħat, f'7 sigħat kienu jmutulek 200,000 ruħ ta' f'battalja. Eżempju fil-gwerra Napoleonika. F'Waterloo. Minna li hemmhekk kienu mietu xi 250,000. Dik il-battalja f'ġurnata. Xi 250,000. Jekk toqgħod tara l-battalji kemm imutu nies fihom, anke qabel Napoleon, anke qabel l-assedju l-kbir. Eżempju jkollok jiena f'żewġ armati ta' 10,000, 15,000 il-waħda, daw jindaħnu ġo xulxin. Kif jidħlu eżatt ġo xulxin daw, tista' tgħid illi kapuljat. Kwart minnhom alla diġà mietu daw. Jekk ma tmowx, tispiċċa antikappat hemm taħt inkapaċitat. Għas tista' tieħu nies kulħadd jaffeċ fuqek. Tara dawk il-films, pereżempju bħal jinnaf Braveheart, pereżempju, tibda tarhom. Mela, jaħtu ġo xulxin. Tajt l-ostja kapuljat, ħalġu l-equidajzer. Issa, meta tgħid li ma warrajt, ġlieda hekk, hija kredibbli, tgħidli. Mela, aħna llum ma konniex hemmhekk, allura ma nistgħux ngħidu li iva kredibbli għax hekk kienu jsiru. Ħafna minnhom daw huma romantiċizzati. Mela, jiena ħsibt ħafna fuq dal-element. Ħanajdlek għaliex. Mela, f'rekord storiċi li jiena tħalt fihom jgħidlek illi battalja bażikament iddullek 4 sigħat, 5 sigħat. Iġifieri daw ħajamlu 5 sigħat jagħtu taqbida sħiħa ġo xulxin. 5 sigħat li tagħmel 5 minuti biha fidek ukoll ta' 5 minuti kif jgħalli jdeh bum daqqa mal-art. Jiġifieri daw il-15,000 kemm se jdumu? Kemm ħajdu? Jagħtu. Ħajjamlu lek 6 sigħat jagħtu daw? Le, ma allura ġlieda ma kienx isir hekk. Jista' jkun li fil-bidu kienu bum jidħlu ġo xulxin, però mbagħad il-ġlieda tinfirex. Jiġru wara xulxin jagħtu, però tal-biża' xorta. Żgur li tal-biża'. Qed tifhem, jien qed ngħid hekk ma nafx. Ma nafx kif kienet isih imma gonġem. Żgur għax aħna nimmaġinaw u aħna llum. Kif juru l-film fil-films. Ma kif qed ngħidlek inġil meta nibda nara ċertu films u nibda nara skirmish hekk tibda tarhom. Eżatt, diki. Żewġ imwejjeċ kbar. Imma mbagħad jinfirxu. U eżempju battalja waħda li tkun oqda waħda tiġik f'xi 6 battalji separati, fimt? Żgur tara pereżempju jien naf Troy. Il-film Troy, tibda tara dawk il-battalji hemm jidħlu xulxin.
tibda taraħjat il-emmula u jdum kwarta. Ma naħsebx li jista' jkun. Daw l-ewwel net ikun hemm ħafna friendly fire jisparaw ġo xulxin, jaqtlu xulxin. Żgur. Għax inti fil-qilla tal-battalja. Enta tara fil-minikum. Kulħadd jagħti ġo xulxin ġifieri. Daħna. Ma naħsibx li hija daqshekk kredibbli jiena. Jien kultant nibda ngħid qas nimmaġinani wieħed minnhom jien. Mhux tal-biża. Ara, jien mhux qed ngħidlek li dik it-taqbida ma kienx issir, kienet isir fil-bidu, però mbagħad ma tibqax oqda. Kienu jinfirxu l-ġlida kienet tinfetaħ. Le nimmaġina ma still il-fatt li inti għandek taqbida, għandek 2 min-nies, 4 min-nies qegħdin jagħtu, għandek xabla bil-korazza. Da kollox til. Sawa, jien xwabel għandi. Xabla anke biex intallaħħa fuq l-istent u waħħala mal-ħajt. La, ukoll taqtak minn ġewwa ħsab wara tiġġieled biha. Fimt? Ġi meta nibdew noqogħdu naraw dawn l-affarijiet. U hemm oħra, mela immaġina għax veteran li jiġġildulek xi 15-il battalja eżempju. Il-Madonna x'inhu ħarrajda. 15-il battalja ta' dak it-tip u baqa' ħajda kif jista' jkun. U m'għandu s-suba maqtuħ kif jista' jkun. Ma jistax ikun. Qed tifhem? Ġifieri kienu jsiru waqda jekk bum, però mbagħad tinferex. Eżak batt salzetta u tfajta ġu liquidajzer mixawla. Veteran ta' 15-il battalja, anke ta' 3 battalji l-allant kemm int ħarraj. Iġġieled 3 battalji u għadekaw. Dawk l-eluf kollha ta' nies kollha jafġu ġorġi minn estra waħda u għadek ħaj kif jista' jkun. Ġifieri jekk inħarsu lej eżempju, daw il-ġenerali li jitilgħu li ma jkunux aristokratiċi jitilgħu bir-rank militari, daw wara kemm ikunu ġildu battalji. Żgur. U baqgħu ħajjin. U għadu hemm da. U paridej, par saqaj, par widnej, la kif jista' jkun. Tikkonsidrat il-biċċa xogħol. Jien dan l-element dejjem naħseb fuq. Naħsebhom anki, naħsebhom ħafna. Il-battalji kienu koroħ qabel, ħafna koroħ. Lien immaġina. Kienu ħorox ħafna llum Mickey Mouse. Però again naħseb li huma romanticized. Iva, bla dubju. Però ma rridx inneħħi xejn mill-battalji ta' qabel kif mill-warfare ta' qabel, ma rrid inneħħi xejn, però dun kunu iżjed kredibbli. Eżatt. Sewwa anke eżempju minn aspett numeriku. Irridu ngħidu isma' l-ibnihom ta' dawk kienu 40,000 aħna konna 8,000, tittara daqsxejn. Kieku kellek tissuġġerixxi xi kotba jew xi ktieb biex in-nies jaqraw pereżempju fuq l-assedju l-kbir. Anke għalija qed nistaqsik għalija wkoll ġifieri biex nitgħallem iżjed fuqha. X'kotba tissuġġerili? Jien naf li inti għandek xi kotba u għandi ħafna għandi ħafna. Anke kodba tiegħek ġifieri li ktibt inti stess. Lejna fuq l-assedju ktibt wieħed biss, imma kont għadni Noviċ dak iż-żmien. U romanz. Iva. Ma għandi jien. Le, mhux dak. Le, da l-ewwel ktib li qed ngħidlek. Da bdejt nikbu fin-1997. Dak li qed tgħid inti sin ritual fi żmien l-imblokk tal-Franċiżi. Mhux is-sin ritual, ieħor jien insihom l-ismijiet. Brotherhood of the Fallen Star. Brotherhood of the Fallen Star. Dak ieħor, dak ikompli dak sequel. Dak fl-imblokk tal-Franċiżi. All right. Le ma ara biex nirreferi għal ktib verament tajjeb ta' Stephen Spiteri jismu The Great Siege. Knights versus Turks. Hemm data Bradford semmejtulek ukoll The Great Siege of 1565. Hemm imma dawn it-tnej top. Jifieri. Stephen Spiteri minn aspett ta' analiżi li tista' tibbaża fuq minn aspett kredibbli ħafna għax jagħmel analiżi ġifieri to the point u jidħol fid-dettall ktib daqshekk ġifieri tqil ħafna. Kolli ngħid għandi dak il-ktieb. Qatt ma qrajthom. Tajjeb ħafna ġifieri fih ħafna dettalji għajjik. Jiena l-ena tiegħi. Jiena ngħix ġo fih dak il-ktieb, qed tifhem. Dawk it-tnejn naħseb nissuġġerixxi ta' Ian Bradford u ta' Stephen Spiteri. Stephen Spiteri għandu ħafna. Għandu diversi kodba, għandu fuq l-armerija, fuq fortizzi, tifhem. Però rigward l-assedju l-kbir, dana, The Great Siege of Malta. Biex inkompli naqra oħra, mela. Issa wara l-assedju ta' Għawdex ta' Santirmu, dawru il-fok tagħhom il-konċentrazzjoni kollha tagħhom, il-qawwa militari kollha lejn l-Isla u l-Birgu. Issa hawnhekk
l-assedju, l-gwerra sa tinfetaħ iżjed. Sewwa. Issa se jidħlu battalji navali wkoll fil-Port il-Kbir. Illa li it-torok jirnexxilhom jidħlu fil-Port il-Kbir mingħajr ma jkollhom jgħaddu bil-ħesil biex ikissru l-katina. Sewwa. X'għamlu daw? Daw mill-marsa kaxkru xi mhux minn marsa mxett, kaxkru xi barġis għal-Port il-Kbir. Xi 60 barġ. Xi 60 barġ daw kaxkru sewwa. Issa minn hemmhekk setgħu jattakkaw il-dawn iż-żewġ fortizzi l-Isla u l-Birgu. Sewwa, għax hemmhekk għandek erba' biex ngħid kollox kif inhu. Għandek in-naħa tal-port dawn iż-żewġ peninsuli għandek il-ponta tal-Isla l-Isper. Sewwa l-Isper. Li kienet kmandata minn Zano Guerra, jaftakartu wieħed, kavallir Zano Guerra, sewwa. U kellek il-Sant'Angelo min-naħa tal-ilma, min-naħa tal-Port il-Kbir, in-naħa ta' qoddim kellek is-swar tal-Birgu u l-fortizza ta' San Mikil. Sewwa, issa meta dawru l-attenzjoni kollha fuq dawn iż-żewġ punti, mela l-attakk sar b'dan il-mod. Il-żewġ batteriji ta' Xiberras dawruhom. Tal-għu Xiberras dawruhom biex issa il-nar tagħhom jiġi konċentrat fuq dawn iż-żewġ pożizzjonijiet. Stabilixxew batterija oħra Kordin, stabilixxew batterija oħra fuq Santa Margherita Heights. Naħseb dawk. Ovvjament ma tkellem mit-trunċieri dejjem jersqu lejn il-dej fortifikazzjoni bit-trunċieri. Issa, li rridu jagħmlu huma iżommu issa bejn dawn iż-żewġ pożizzjonijiet kien hemm pont li jaqsam il-Gallikrik, jaqsam mill-Isla għal Birgu. Sewwa, u da kienet jagħmel blood transfusion l-istess bir-rinforzi. Jekk l-attakk qiegħed fuq l-Isla l-mod tal-kelma u qed ibagħtu l-Isla bub jibgħatulhom truppa ħajjejnhom. Sewa, imma ovvjament dak ma setax isir il-ħin kollu għax ħafna drabi bdew jattakkaw l-erba' pożizzjonijiet f'daqqa. Sant'Angelo u l-Isper, il-Birgu u l-Fortezza San Mikil f'daqqa mill-baħar mill-artiljerija u assalti mill-art. F'daqqa ġifieri ġejjin il-bala l-mis-sema. Assalti mill-art u attakki minn ġol baħar. Ġifieri daw iż-żewġ pożizzjonijiet. U nixtieq insemmi avveniment wieħed minn dan l-episodju twil tal-assedji tal-Isla u tal-Birgu. F'ħin minnhom it-torok kienu waslu f'punt fejn ħaduha l-Birgu, letteralment ħaduha, sewwa. Infatti la Vallett beda jara l-penanz l-istandardi ta' Suleman fuq is-swar. Tantu hekk illi l-ġellieda lokali niżlu jiddefendu minn ġol isqaqjien u ġo triqat, ġol Birgu stess, ġifieri mbuttawhom b'tali mod lura. Illi is-swar ħaduhom it-torok u issa bdew jidħlu ġewwa, bdew jidħlu ġo r-raħal tal-Birgu. F'daqqa waħda bdew jirtiraw it-torok. X'ġara? Ħadd ma kien jaf ġara. U dak kien miraklu. Sadattant, ħadd ma qasla Vallett ma kien jaf ġara, la Mustafa ma kien jaf ġara, ħadd ma kien jaf ġara. La Vallett infatti bdiet tidwi il-kelma illi waslet lajnuna. Sewwa. Li kien ġara kien. Raw minn fuq is-swar it-torok raw. Nar u attakk fil-marsa. L-encampment tat-torok. Niżlet kavallerija mill-imdina. Il-kavallerija li la Vallett stazqa xqara. Mela la Vallett ħadeb mod strateġiku ħafna. Il-kavallerija ma kellux bżonna li Isla u l-Birgu Sant'Iermu. Sewwa. Infatti anka t-torok ma kellhomx kavallerija magħhom daw fl-ebda rekord mem li daw ġiebu kavallerija magħhom infanterija biss. Sewwa. Arċieri, artiljerija u infanterija biss.
Issa, il-kavalleri għal ħajr taraħ hemmhekk l-imdina u l-milizja u ftit mill-milizja sewwa u meta jkollu bżonna biex jittantom minn wara, biex ikissrilhom lem, jittellifhom minnaw, jaqbad il-gvernatur Don Mosquita, il-gvernatur tal-imdina, biex ovvjament itellef lit-torok waqt li u dinek ġara infatti, waqt li għaxu isunduna Stra Mesquita, il-gvernatur tal-imdina, isunduna li qed jiġri xi ħaġa mhix tas-soltu. Issa f'dik id-distanza mill-imdina ma jistax jara da x'inhu jiġri l-birgu, qed jara l-attakk isir, però mhux se jara l-istandardi fuq is-swar sewwa. Però isu kellu dil-intuition. Bat il-kavallerija tirrejdja l-kamp tat-torok fil-marsa l-menqa. Sewwa u ħarbtulhom kull mimda. Ħarbtulhom qatlu lil-morda, lill-imweġġajn. Erdulhom ħafna mill-munizzjonijiet, erdulhom ħafna mill-ikel. Sewwa? Ovvjament meta it-torok fuq is-swar bdew jaraw in-nar u d-duħħan tiela, indunaw il-kamp qed jiġri xi ħaġa. Sewwa? U bdew jirtiraw għax daw bdew jibżaw ukoll illi ġiet xi armata kbira mill-Ewropa. Sewwa? Allura rtiraw u Mustafa tallaħħom fuq l-għolja xi berras ġabar l-armata kollha tiegħu hemm f'pożizzjoni strateġika difensiva minn fejn ikunu jistgħu jiddefendu u jattakkaw. Sewwa? Però ma da minn hemm fuq minn dak l-għolja ma seta' jara l-ebda armata da. U induna li għal dof niżlu l-kavallerija mill-imdina. X'għamel? Talqbat l-pjalli b'10,000 biex jattakka l-imdina. Istisma di tajbi għada. U mawtelajn daw l-10,000 u pjalli sadattant kompla jattakka, Mustafa kompla jattakka l-isla u l-birgu. Sewwa, ma semmejx li qed naqbes ħafna affarijiet, ma semmejx li Dragut miet, insomma u ħafna affarijiet. Qed tkun mexxej ħafna fejha di. Mela meta kienu tilajn it-torok lejn l-imdina, il-gvernatur tal-imdina kien jaf li bħala saħħa. Kien jaf li bħala saħħa u bħala post fortifikat da ma kienx se jdum kif taqbad tgħid. Ma kellux is-saħħa biex joħodha kontra l-Ottomani. Allura uża waħda mit-tricks antikissima din intużat f'ħafna ġifieri konflitti oħra. Fejn ikun hemm fortizza li tkun qiegħda ħanejdu hekk fl-imwarrab, di il-kavallieri kienu jissupplixxu ħafna bis-sopravvesti. Sopravvesti x'inhuma? Mela inti għandek il-korazza, sewwa, u fuqha tilbes it-tunika. Is-sopravvest, sewwa. Issa dik kienet huhom ammont żejjed. Tgħidli għal xiex. Mela meta waslu it-torok, kważi mhux kważi fejn l-imdina kienu għadhom il-bot, mil il-bot, però għal madof il-kanuni minn fuq l-imdina qabdu jisparaw, bum, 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 qabdu jisparaw daw. U daw żammew il-breaks, it-torok. U għallu pjalli l-tieni fil-kariga biex imur jagħmel survey ta' din il-belt li se jattakkaw. U mar aqbat l-surveyors biex jagħmlu insomma jispezzjonaw naqra. Ġie lura mir-rapporti għallu belt tidher b'saħħitha, għallu mifquwa bis-soldati, għallu tanti mifquwa bis-soldati u b'saħħitha, għallu li daw għadna qegħdinaw qabdu jisparaw ishom għandhom x'jaħlu daw. Fimt? Għatawhom dik il-ħsieb. Tawhom sudikoj. Tawhom il-ħsieb illi daw għandhom il-munizzjonijiet x'jaħlu u għandhom it-truppi hemm. Issa mid-rigward tal-ġeografija tal-post, għallu minna ħataw ma nistgħux nassaltawha. Għax irdum hemm. Mhux hekk?
Allu minnaħa ta' qoddim biss nistgħu nattakkawha. Sewwa. Allu minnaħa ta' qoddim. Hemm żewġ bastjuni kbar, trieta eġibuna bil-crossfire. Sewwa. Wara ġew daw l-rotta. Daw. X'ġara hemmhekk l-imdina. Hemmhekk kull ma kellu daw. Forsa ta' xi 400 ruħ. Bħala soldati. Abbat t-tfal, t-tzijiet, il-nanniet, u z-nanniet u libbisom kollha ta' kavallieri. L-tunika. Sewa, tom il-bnadar u l-lanets u għajjat, kullħat jgħajjat u jisparaw u daw xil waslu l-lalla. Allo disantier mu ieħor. Dawru r-rotta. U reġaw nizlu l-isfel. Insomma. U komplew jattakkaw l-isla u l-birgu. Fuħet mill-assalti li sar minn qoddim minn fuq u minn ġol bahar kien wasal il-ġurnata ta' dak li semmejtlek l-ewwel, Zanogwerra, li kien il-kariga tal-posta tan-naħa tal-isper tal-isla. Sewwa, dak kienu fil-għodu kmieni. It-toroq kellhom pjan biex jattakkaw bil-moħbi mill-baħar. Mela, huma kienu ħajattakkaw en-mass min-naħa tal-art, sewa, biex il-kavallieri u l-Maltin u t-truppi kollha jaqgħu in-naħa tal-art, ġifieri jaqgħu in-naħa tal-Birgu u n-naħa ta' San Mikiel. U l-fortifikazzjoni tal-port il-kbir ma jagħtux ħafna kasom, sewa, ħalli kif huma jikkonċentraw is-saħħa kollha tagħhom fuq quddiem daw jattakkawhom minn wara. Issa li ġara wara ma kienx totalment abbandonat, ovvjament, minnu dak iċ-ċuċ li ħajħallilek wara miftuħ, jew wara bla qassa. U daw fil-għodu bil-mod il-mod qabdu l-barġis daw it-torok il-ġenissari, mimlin kollha ġenissari daw kienu, il-Krek troops tal-Ottomani sewwa, u bdew ġejjin bil-barġis hekk. U fl-isper tal-isla għadek tarallhom fejn hemm dak il-ground iż-żejr. Wara, il-ponta tal-isla fuq wara, isfel. Inti ma id-dur dawra mejt maħaw tiġi fejn iwaħlu il-bandira kbira fil-regatta. Taħt il-Gardiola. Ok, għandek il-Gardiola u fuq, hemm isfel, hemm barġ fin-nofs, hemm il-klab tar-regatta. Proset, hemmhekk kien hemm kavallier. Hemmhekk kien hemm kavallier, meta ngħidu kavallier, isek jettejt il-kavallier ta' San Ġwan, il-Belt, sewwa, u l-kavallier ta' San Pawl. Issa, hemmhekk kien hemm kavallier u jibqa' nieżel imtarrax kif kien il-kavallier ta' Santiermo wkoll. Sewwa, issa hemmhekk fejn l-isper kien hemm batterija livell mal-ilma, kien fih żewġ kanuni, batterija żgħira. U antiċipawha li se jiġri xi ħaġa hekk li t-torok se jikkonċentraw is-saħħa kollha tal-infanterija tagħhom minn quddiem. Mela ħajsir xi ħaġa minn wara. Sewwa. U daqqadulhom mistoħbijin hemm bil-batterija qisar jeqdam hemm ħadd u x'kim dewwa għaddejjin il-barġis fetħu n-nar fuqhom. U f'kemm li ngħidlek daw ġabuhom trieta il-ġenissari. Sewwa. F'waħda minn dawn it-taqbidiet dan il-kavallier Zanogwerra da kellu l-korazza tiegħu bulletproof. U ironikament biex mied, b'daqqa ta' balla li penetrat il-korazza. Sewwa, ġifieri anke l-armatura bħal l-artiljerija u l-fortifikazzjonijiet. L-armatura tittimxi skont l-artiljerija ukoll, qed tifhem? Minnhom kien ikollhom iċ-chainmail taħt ara x'toqgħol daw, ġifmel għandek coat bil-paddings kollha bil-metalli. Żgur. Sewwa taf għax qed ngħidlek. Ġol ikunu padded bil-metalli jekk pjanċi tal-metall. Bil-bokol. U mbagħad fuqha jkollok iċ-chainmail, u mbagħad ikollok il-korazza fuqha. Plus l-arma li tiġġor. Jien għandi Morjon. Tgħidli dik kienu jilbsuha f'rashom kif jista' jkun daqskemm tqila. Tqila ta' ver, issa qed tarfa' u la jinnaf. Issa qed tarfa' xejdu dullija. Issa qed tarfa' dullija żgħira ġo rasek hekk. Tgħidli daw kienu jiġġieldu dawk is-sigħat kollha. Ġo dik isħana
Asqat ma jinħaslu dawn għamlu lek 4 xhur sħaħ ma jaqalawx l-armatura minn fuqhom daw, għax inti qed tistenna attakk il-ħin kollu, tkun allert il-ħin kollu. Sewwa, ġifieri daw x'jienu superhuman daw in-nies. Insomma, l-ironija kienet illi da b'daqqa ta' bullet li kellu korazza, bulletproof u miet. Insomma, hemmhekk. Kien hemm biex nifoka daqsxejn fuq assalti u fuq attakki issa, kien hemm avveniment minnhom ħandaħal daqsxejn il-Maltin. Fejn kienu Mustafa bat numru ta' torok biex ikissru il-Palisades. Mela, in-naħa tal-Isla, mela l-Isla n-naħa ta' Korradin biex niftehmu sewwa. Hemmhekk ma kienx hemm fortifikazzjoni, ma kienx hemm swar. U bażikament it-torok jekk jaslu bil-barġis tagħhom mal-blat, jistgħu jibqgħu telgħin fuq il-blat u jitilgħu ġol fortizza, jitilgħu ġol Isla hemmhekk, għax ma kien hemm xejn, sewwa, kull ma kien hemm dawn il-gabjuni mimlijin bil-ħamrija, sewwa, u daw kienu jisparaw minn warajhom. U isfel mal-blat kien hemm il-Palisades, injam biex inti tagħmilek daqsxejn diffiċli biex tidħol. Tista' tgħaddi, però inti sakemm tinżel mid-dajsa tgħaddi minn mal-Palisades jirqgħu jitaqbuk minn fuq, ġifieri xorta tista' tgħaddi jekk kun ħassalt b'saħħtu, però saddu miżjed biex titla'. Tajjeb, u bagħad ovvjament biex jagħmlu assalti ieħor bil-baħar. Mustafa bagħat numru ta' torok biex ikissru l-Palisades. U meta rrapportaw da lill-Lavallet, Lavallet beda ifittex xejdulhom hawn volontiera biex jinżlu dan hawn jiġġildulhom il-daw biex iwaqfuhom mill-ħsara li qed jagħmlu. U l-ewwel li joffrew volontari kienu Maltin. Daw ramaħħom bl-istalletti u bl-imnanar u niżlu għalihom u saret taqbida ġol ilma. Ġifieri din arrekordjata, però ovvjament ma kienx hemm ismijiet. Minn għalhekk hemm ismijiet ta' xi tnejn minnhom minn daw il-Maltin li qegħdin fir-records, però xejn ta' barra minn hawn, għax il-Maltin ma kienux ta' renkoli, ma kienux nobli, allura m'għandhomx post. Mhux importanti biżżejjed għar-records u r-reġistri storiċi. Allura jissemmilek l-avveniment, però irrikonoxxa ħafna l-Lavallet il-qlubija tal-Maltin fl-assedju l-kbir. Hemm irrekordjat ukoll illi kien hemm numru ta' kavallieri u ta' soldati merċenari illi ħarbu u marru mat-torok fuq l-assedju. U mill-Maltin ma kienx hemm wieħed li tgħid wieħed ma kienx hemm Malti wieħed li ħarab. Diżertaturi li marru man-naħalu li tradew in-naħa tagħhom marru n-naħa tat-torok. Sewwa barra minn hekk daw tradejt il-patrija tiegħek u l-ordni tal-kavallieri qed issa tmur tgħaddi l-informazzjoni. Mhux hekk. Sewwa. Hemm din prova din it-tattika Mustafa darbtejn. Sewwa. Peress li l-Maltin kienu jitkellmu b'lingwaġġ semitiku. Sewwa, bagħtilhom messaġġier. It-torok ma jitkellmux b'mod semitiku, ma jitkellmux lingwa semitika. Però bagħtilhom messaġġier li il-Maltin ikunu jistgħu jifhmuh u l-Maltin biss. X'il-kavallier il-Maltin biss. Issa tinsix il-Maltin. Jista' jkun li kien hemm minnhom fluenti sewwa għaliex dawn kienu fl-istessin kienu okkultisti, kienu qegħdin fiċ-ċrieki okkultisti Arab, speċjalment meta kienu fil-Kroċjati bħalma kienu t-Templari, sewwa ġifieri ma neskludix il-fatt illi kien hemm minnhom li kienu fluenti f'lingwi semitiċi mill-kavallieri wkoll, però din li se nsemmi kienet immirata għal Maltin biss biex jifhmu għal Maltin biss. Dak irbagħat messaġġier u qallhom illi is-Sultan mhux lil Maltin irid jeqret. Sewwa, lil kavallieri lill-ordni jrid jeqret. Jiġifieri intkom is-Sultan qed itikom opportunità biex tarrendu u titilqu. Ħallukom tgħixu bil-libertà kollha. Sewwa. Inaqqas in-numru. Biex inaqqas in-numru tal-potenza tal-kavallieri biss. Tal-forza
ta' soldati hemmhekk. Inti kieku tasal dik is-sitwazzjoni. Qed tara dak il-massakri quddiem għajnejk iseħħu. Dawn ħafna minnhom kienu bdiewa, baħħara, mastrodaxxi, ulleċ ħaddieta, għadurux nistal-ġlied, tal-milizja, sewwa li kienu jaraw il-ħroxi qudiem, imma ħafna minnhom ma kienux, nisa, tfal, li kollha kienu qed jagħmlu l-almu tagħhom daw, iservu fl-infermerija, iservu fl-ikel, fil-bini, iġorru l-mejtin, jitfnu l-mejtin. Ġifieri daw kienu qed jaraw affarijiet tal-biża' t-tfal u n-nisa. Inti tkun f'dik il-pożizzjoni u jiġi jagħmellek dik il-proposta. X'għad għamel tgħid għandi l-opportunità jew ħanejt iva u noħroġ bħajti jew ħammutaw. U hekk qallhom jekk se tibqgħu hekk ħadd intradmu mal-kavallieri. Qallhom. Din uża darbtejn din it-tattika. Imma it-tieni darba li uża il-Maltin ma kienux boloħ, bdiewa kienu ma kienux boloħ. Indunaw illi da qed jagħmel il-proposta x'wasal. Mela. Qed jiddajjef. Iddajjef. Mela allura la bdejna nkomplu. Fimt? Kien hemm avvenimenti ieħor fejn pruvaw jagħmlu minn kollox it-torok mela il-kamp tal-menqa ġibuhom daħna. Dragot tilfu l-dragot fl-assedju sa' Santiermo. Kellhom ħafna nies morda sewwa. Kellhom ħafna nies, ħafna mit-truppi imweġġajn. Il-moral, l-ispirtu tal-armata tista' tgħid li kien kważi spiċċa tajjeb. Fil-fatt kien hemm kważi rivolta min-naħa tal-ġenessari fl-assedju l-kbir. U kien għaqqat mis-segwaċi tal-kamp kien għaqqat truppa sewwa biex jattakkaw il-birgu daw kienu baħħara meta ngħidu baħħara sailors jiġifieri jaħdmu fuq ix-xwieni tat-torok sewwa għax il-ġenessar irrifjutaw li jattakkaw, irrifjutaw li jinżlu għall-azzjoni sewwa tant qalaw, tant tilfu nies daw illi irrifjutaw. U biex iwaqqaħħom għaċ-ċajt qaqqat truppa u bata biex tassalta lil-birgu. Din it-truppa sewwa l-ewwel kien hemm il-kannonati, mbagħad waqfu l-kannonati u mbagħad għamlu dan l-assalt. U dan l-assalt qiegħed irrekordjat li dam 6 sigħat. Ġifieri kull assalt dejjem għamel 5 sigħat, 7 sigħat, 8 sigħat, kien hemm ieħor li twal wieħed 9 sigħat. Immaġina, battalja ta' 9 sigħat. Sewwa. Mbagħad wara kif jaqaf dik l-azzjoni kannonati, boom, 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 sewwa. U ovvjament dal-attakk li sar minn dan it-truppa li ma kienux dam, però kien hemm numru minimu ħafna ta' każwalitajiet, ta' mwiet sewwa. Ovvjament dawn wara 6 sigħat reġgħu irtiraw lura. Provaw jużaw jimplementaw ċertu strateġiji, darba minnhom għamlu dik li r-Rumani sejħula testudo, it-tortoise, dik li jagħmlu saqaf u jidħlu taħta. Sewwa. Imma di ovvjament tat-torok kienet saqaf, letteralment saqaf tal-injam biex jidħlu fit-trunċiera u sakemm jaslu biex jislu fit-trunċiera u jitilgħu fuq is-lejlen sakemm jaslu biex għal-inqas ma jilħqux joqtlu lek nofshom sewwa għax inti trunċieri kien jagħmluhom zigzag. Tavvanza inti u għal-inqas avvanza. Imma fl-aħħar parti mela t-trunċieri kienu t-trunċieri biex infehmu gandotti. Gandotti trunċieri huma sewwa trenches, gandotti. Għalli inti l-assalti kienu jsiru mit-trunċieri. Mela immaġina inti għandek medda ta' art imħafra gandotti jekk zigzag u mbagħad l-aħħar naqra bob linja dritta. Ħatfadal xi ħaġa minnhom daw? Le, mhux muotti kollox mill-Belt Valletta u muotti kollox Bormla bil-Belt ta' Bormla ġifieri ma jeżisti xejn. Imkien. Jekk taqbad ħaffer ħassib. Darba kont imħajjar nixtri dar Bormla jien, did-dar
saħritni kien fija 4 solari dar ta' kien fija mitħna taħt l-art. Kien fija qabbar poniku. Lalla. Da jaqla ċangatura u jisib il-balal tal-kanuni kien bellaħni, kont sa nixtrija l-aħħar. Mbagħad qalli hemmhekk kienu jgħidu li tal-kondannat dil-parti ta' Bormla. U dik kienet tiswa dak iż-żmien 40,000 Maltin biss. Dar taf daqsix fija dar. Għalli jekk ma rnexxilix inbiħ nagħmel nofsa mużew. Għalli nofsi ieħor nagħmlu għalija, għalli nofsi ieħor nagħmlu kafetterija għal mal-mużew. U veru kienet kbira id-dar, fatti parti mela kienet toqgħod mar oħra. Taf kif kienu jagħmlu l-antiki? Għal nofs tużżana bajt, għandek dil-kamra eżempju. Jew fenek għandek dik il-kamra. U di baqgħet għandha dil-kamra. Għalli dik għalli qed niġilet magħha bil-qorti għalli biex nuħodilha, għalli dik parti mid-dar tiegħi. Fimt? Però l-qorti ma jistax ikeċċer bal tisibilha fejn toqgħod, insomma u sabu ħadalam. Hemmhekk jekk taqbad ħaffer Malta kollha, insomma taqbad ħaffer ħassib xi ħaġa żgur. Però rigward tal-assedju min jaf xemm hemmhekk. Min jaf xemm taħxem tal-balal. Taħt l-isla. Għax l-isla qabel ma kienetx kif inhi llum, dik kienet ġnien. Kienet ġnien ta' Gran Masru della Sengle. Kienet bażikament kien hemm xi 6 imtieħen tal-polvri, tal-munizzjonijiet, u kien hemm xi ftit bini żgħir hekk, ġifieri ma kien hemm xejn ta' barra minn hawn. Ġifieri dik l-akwata tal-kottoniera min jaf x'hemm. Min jaf xemm għax qabel ma ġew il-kavallieri hemmhekk kien diġà stabilit, speċjalment il-Birgu stabilit. Hemmhekk kien hemm tempju ta' Melkart. Qed immorru lura issa xi 2400 sena aħna. Ġifieri hemmhekk minn dejjem kien hemm ċiviltà tgħix. Santiermo kien hemm torri, kien hemm lighthouse qabel Santiermo. Tħaffer Malta tfittex ħassib xi ħaġa li tieħdok lura fi żminijiet remoti, fi żminijiet li probabbilment taqasuma qegħdin fir-records għax aħna ma nafux kollox fuq Malta. Ma nafux kollox għalkemm aħna żgħar. Kien hemm ħafna avvenimenti oħra ta' azzjoni fejn ippruvaw jagħmlu biex jippruvaw jiġbru ġiehom it-torok bħal din it-tortoise, il-testudo, jimxu ġo tronċiera l-armata, jibatlek eżempju 2000 ruħ biex jattakkaw, sewwa, jibdew jinżlin ġo tronċieri u fl-aħħar biċċa, meta f'dik il-biċċa dritta fejn ikunu esposti għall-isparar tal-arkibuġi sewwa, elementi oħra nixtieq insemmi li dawn ma kienux flintlock, is-snieter, il-xkobetti, dak iż-żmien ma kienux flintlock, jiġifieri mhux il-flint tisparkja sewa u tagħmellek charge u tispara. L-porvli. Sewa, di bin-niċċa kienet bil-ftila qisu, bin-niċċa. Irridu jqogħdu jonfħula. L-xkobetta li kienu jisparaw bija kienet bil-ftila. Sewa kienu jqabdu l-ftila u jqogħdu jinfħula u kien hemm iċ-charge bil-porvli u l-balla ġifieri kienet taħdem dak il-mekkaniżmu. Wara xi ftit sekondi tispara l-balla. Eżatt, toqgħod tistennija. Barra minn hekk, it-torok kellhom snieter ikbar minn tal-kavallieri u bħala accuracy, bħala range kienu iżjed effettivi. Ġifieri minn ġo tronċieri stess, qabel kif ikunu qed jattakkaw, sew huma kienu qegħdin tista' tgħid jażlu għax kienu jwasslu ħafna u kienu iżjed effettivi u accurate, però jdumu biex jaħdmu. Idumu biex jiċċarġawhom u dawn l-affarijiet. Ara tal-kavallieri min-naħa l-oħra kienu effettivi, però ma kienux daqshekk. Kienu short range. Mhux long range bħal tat-torok, insomma. Allura kien hemm dik id-daqsxejn ta' vantaġġ illi sakemm ikunu qegħdin għaddejjem it-tronċieri kienu jagħmluhom cover fire sewwa, joqogħdu jisparaw sakemm dan, insomma. Kienu jafu bija, jafu b'din il-tortoise li jagħmlu insomma d-direġew kanun wieħed din minn għalija kienet fin-naħa fl-assedju ta' Santiermo. Nerġa' fl-assedju ta' Santiermo. F'din il-naħa tal-fortifikazzjoni kol ma kien hemm kanun wieħed. Għax hemmhekk ma kienx hemm xi ħafna kanuni jaqqas.
Sewa anka l-imdina kunu kien hemm 5 kanuni. U wieħed kien jinżamma r-riserva. Żewġ kanuni fuq kull bastjon u wieħed inżamma r-riserva. U dan il-kanun li dawru fuq din il-xejdu l-tortoise ħassrilhom l-attakk kollu kellhom jirtiraw insomma. Kien hemm azzjoni oħra li għamlu torri. Bnew torri tal-assedju Siege Tower. U din interessanti ħafna. La Vallette ordna l-engineer biex ħafru ġol-ħajt, ġoswar u ħarġulhom kanun. Din ir-rekordjata wkoll ġifieri. Bel inti għandek iswar. Sewa, daw waslu s-Siege Tower it-torri tal-assedju mal-ħajt biex jeskalaw u jattakkaw u huma ħarġulhom kanun minn taħt għalaw il-ġebel. Mux ħarġulu il-mażil tiegħu, ma ħarġux il-mażil tiegħu għalla barra ta' ġifieri. Però Kemm tgħaddi l-balla. Kemm tgħaddi l-balla. U faqawhom da, chain shot x'inhi? Chain ikunu żewġ balal. Ma qegħdin b'katina. L-oħra bil-katina. Sewa, din jużawha ħafna chain shot f'battalji navali biex ikissru l-masts. Kappulijat tagħmelhom. Sewa, għax dik kienet id-dur. Tiġi chain shot. Allura sparaw chain shot u kisritilhom minatilhom tista' tgħid qed insemmi il-mini. Hemm il-kustjoni ta' sappers u il-miners ukoll li daw kienu jħaffru ħafna minjeri taħt iswar, taħt Santier ma ħafrux minjeri. Għax hemmhekk kien hemm blat taħt Santiermu. Imma saru diversi minjeri li jislaw il-Birgu. Kienu jsiru mines. Sewa biex jitfawlek l-esplosivi, jollu lek tissir esplożjoni u jkissru lek iswar. Biex jiddajfu lek iswar, jiddajfu lek il-pedamenti, sewa. Imma bat il-kavalli kienu jagħmlu countermines. U ħafna midrabi, it-torok qed iħafru. Puppu jispiċċaw ġo xulxin bil-countermine, bummu jaqbdu jagħtu hemm taħt. Dak kollu li qed tajt inti f'4 xhur. f'4 xhur. Jiġifieri anki minn taħt l-art kienu jagħtu. Kienu jaqbdu jagħtu bil-pali li kollhom f'idejhom jiġifieri daw. Mhix l-ewwel darba li jidħlu ġo xulxin kienu, ikunu jafru taħafru minjera minn taħt. Il-kavalli li bdew ħafru lek pup jagħmlu countermine u jispiċċaw ġo xulxin u jaqbdu jagħtu hemm taħt insomma. Avveniment il-gwerra li aħna nsejħu l-assedju l-kbir ma tistax taqbad kif qed nagħmlu f'dal podcast u tidħol fid-dettall. Għax jiena waqt li kienet jibdew jiġuni affarijiet ġo moħħera diħa ngħidha. Jew kellna isma' biżnieh il-perjodu fejn ngħidha, isax kif għamilt rġajt mort lura lejn Santier u isek titlef il-fil, fim tal-rakkont. Wa rakkont nista' nimmaġina Għalil hemm ħafna affarijiet li ġraw. Għalkemm nemmen li huwa again romanticized ukoll. Sa ċertu punt bil-forsi s-sir. Daqs li kieku kikun trepħet mit-torok ma kienux jollu għamolas mewwiet ġifieri. Però l-assedju l-kbir. Għax aħna ngħidu mill-istorja mill-punt di vista tal-Maltin. Jekk kollok tmur it-Turkija pereżempju u tistaqsihom fuq l-assedju l-kbir, jafu bih. Ejja mela. Jafu bih ġifieri. U żgur. Rekordjat ġifieri ġo l-istorja tat-Turkija. Rekordjat mill-aspettativa tagħhom. Mhux hemm fiha, mhux hekk. Ġifieri imma rekordjat. Ma jistgħux jgħidlu ma ġarax. Għax qabel kienu jgħidu li t-torok ma jaċċettawx li ġew. Għalhekk qed ngħidlek. U tilfu l-assedju. Sewwa, le, dawwa fatt komun. Illi. Stess ħaġa bħal meta tmur il-Ġermanja jgħidulok l-Holocaust ma sarx. Le, mhux hekk. Ara, ħana ngħidlek avveniment li ġara l-Iżrael. Sewa. Mela li min kien il-faraon insejt li ma wieħed kien madonna x'ħanaqbes xi ħaġa oħra moħħi jibda jitfixkel. Min għalija ta' qabel id-dinastiji kienet din il-ġlieda kienu batu armata l-Eġizzjani, ħanaqbes fuq l-Eġittu issa, kienu batu armata biex nagħmel punt ta' kif jirromantikaw storja sewwa għal benefiċċju tagħhom biex titniżel fl-istorja f'dak il-mod. Dik kienet il-battalja ta' Madoff, x'isma l-battalja?
Armageddon. Armageddon post, ġol Izrael Armageddon. Sewa. Kienu sa jiġġieldu ma' lugarietiċi. Ma' lugarietiċi. Issa, din il-battalja tilfuha l-Eġizzjani. Il-farawn Eġizzjan tilfa. Fil-fatt tilef sormu hemmhekk. Intelep ma rebax da, irritorna lura. X'għamel? Għamel xejdu la bħalissa. Obelisk b'mafkar li jura baħ din il-battalja. U infatti, fil-records, Eġizzjani din hija rebħa Eġizzjana. Politika, kollha politika. Qed tifhimni kollha politika di. Ġifieri mill-aspett ta' Malta fir-rigward tal-assedju l-kbir, din all right, ngħidula parti minna romantiċiżmu, però parti minn hija politika. Romantiċiżmu il għaliex inti tant tħobb il-patrija tiegħek, tant tħobb l-ordni, tant tħobb dik il-ħaġa li inti tifforma parti minna u tappartieni parti minna. Illi inti qed tara kollox kbir. Eżatt. Sewwa? Tiftaħar, ħanejdu hekk, tiftaħar li go jikbirlek, tiftaħar, sewwa, però ma jfissirx illi ir-records li hemm tal-assedju kbir kollox esaġerat. Le, mhux qed ngħid. U kollox ġifieri influenzat minn romantiċiżmu xejn minn da. Anzi din hija weġġa ta' qalb li ngħidha jiena. Sewwa għax jiena nħobb inkun kredibbli fl-istudji tiegħi. Sewwa u nħobb ixir naqra ħafna li Stephen Spiteri għax huwa studios illi jżomm it-triq tan-nofs. Sewwa ikun studios kredibbli, riċerkatur kredibbli. Jien xorta nara weġġa ta' qalb illi ngħid, all right, qabel iżjed kont ngħid kienu ġew 45,000 torok. Għaliex jirreduċu għal 30,000 u 20,000. Għaliex biex jippruvaw tifhem baxxu l-istorja u jgħidu li l-Maltin jew inkella ir-reżistenza ta' Malta ma kienx daqshekk qawwija xi ġilidna ma' forza inqas qed tifhem għax qed jagħmlu hekk. Illum nara minn aspett mod ieħor illi jista' jkun ukoll illi l-forza tat-Tarok ma kienx daqshekk kbira. Mhux qed ngħid li ma kienx kbira, l-armata ta' 30,000. Mela mhix żgħira. Sewwa. Però dejjem jippruvaw ikabruha l-istoriċi, speċjalment Bosio. Bosio kien il-kroniku tal-ordni, ġifieri kien hemm stanti fejn esaġerhom ukoll, ġifieri. Però ma esaġerhomx b'xi ħafna. Illa għaliex, però mbagħad kien hemm studjużi oħra, kroniċi oħra, illi qaqqas baqgħulek fit-triq tan-nofs daw, irriduċew l-armata tat-Torok għal 25,000. Sewwa, ġifieri hemm qabża kbira minn 40,000 għal 25,000 inqas minn nofs. Sewwa. Ġifieri m'hemmx rekords essaċ ta' kemm kien hemm truppi, għax da irridu nżommu f'moħħna ħna illi Balbi, Francisco Balbi, dak li semmejtlek l-ewwel kien stazzjonat bħala sniper fuq il-iswar tal-isla, dak kien qed jara l-azzjoni jissir. Waqt li hu ma kienx kun jiġi ingaġġat speċjalment fl-assedju ta' Santiermu, u kien qed iħares eyewitness da xieda kien. Allura seta' jara speċjalment meta għamlu dik ix-show of strength quddiem il-posta ta' Kastilja. Dawn setgħu jaraw huma x'saħħa kellhom. L-armata kollha. Eżatt, x'saħħa kellhom il-kontingenti kollha x'saħħa kellhom. Din l-istima ta' Balbi jiena nara ħafna kredibbli ta' Balbi, sewwa, illa li xuf l-istess ħin qed jikkkontradixxi lil Bosio, lil kroniku ewlieni primarju tal-ordni. Sewwa, li ma kienx preżenti da. Da mhux ma kienx preżenti fis-sens kien preżenti, però da se jiġi influenzat ħafna iżjed. Qed tifhem mill-Gran Mastru mill-Gran Konsiljo, ara Balbi kien soldat normali da ma kienx kavallier. Da kien merċenarju. Sewwa, Balbi, Francisco Balbi, u hu beda jara l-affarijiet mill-punt di vista tiegħu. Hemm daqshekk u ma kellux l-ebda mħabba lejn l-ordni, jew kellu xi merċenarju. Merċenarju kien da, allura isu iżjed kredibbli
illi il-numri li jagħtihom. Tifhem? Infatti Balbi dejjem in-numri tal-figuri dejjem inqas minn ta' Bosio kienu. Qatt ma kienu iżjed, dejjem inqas minn ta' Bosio, jekk Bosio qal 40,000 waħda qal 30,000. Allura iżjed id-doq li ngħid all right. Naħseb da iżjed għandna nżommu iżjed fuq bħala rakkont. Tagħmel sens dik il-kunċett kif qed tgħid inti tagħmel sens iżjed. Ħafna. Rid insemmi xi ħaġa oħra waqt li kont qed inkellmek ġietni xi ħaġa oħra f'moħħi. Ħarbitli. Però ħafna affarijiet fejn nista' nkompli sakemm għandna l-ħin inkomplu. Mela, ħalli nkomplu fejn konna wasalna fl-attakki fuq l-Isla u fuq il-Birgu. Waslu f'punt fejn beda juża tattiċi Mustafa kif semmejt diġà diversi tattiċi biex jipprova jimmina l-ordni, ir-reżistenza ta' Malta. Daw kienu indikazzjonijiet ċari illi l-armata Torka qiegħda tiddajjef. Sewwa, la Valletta ovvjament ma rridx iċċedi da b'xejn, m'għandekx ċans. Il-kavallieri ovvjament jekk ħajċedu ħajqtluhom kollha. Il-Maltin storja differenti. Jekk ħajarrendu dawn sakemm ma kinux qed jiktbu l-torok. Sewwa, kienu sajtuhom il-libertà. Issa, meta kien sar dak l-attakk fuq il-Birgu u ippenetraw iswar b'tali mod li spiċċaw jiġġieldu ġo r-raħal stess, ġo s-sobborg, sewwa, mbagħad f'dak il-miraklu rtiraw lura għax attakkawlhom il-kamp. Il-Kunsill lil Lavallette bida mhix jissuġġerilu, bida jitfa' pressjoni fuqu biex jirtira it-truppi kollha Sant'Angelo. Sewwa, u jitlaq lil-Maltin għal ruhom. Sewwa jiddefendu, aħna niddefendu Sant'Angelo u minn hemmhekk nixbru l-forzi kollha tagħna u niddefendu minn Sant'Angelo. Ovvjament dan opponija kien għal xiex. U hawnhekk nasal fil-punt fejn għal xiex la Vallette kienet importanti ħafna illi kull fortizza tibqa' tiġġieled sal-aħħar, sal-inqas dema, sal-inqas raġel. Issa, iżjed ma jkollok, eżempju, Sant'Irmo damet xahar sħiħ. Dawn f'xahar sħiħ x'għamlu? Tilfu 6,000 ruħ. Tilfu l-dragot. Dawk is-7,000 ruħ ninkludu wkoll ħafna mill-elit u ħafna minn soldati gwerrieri rinomati li kellhom fl-armata. Sewwa? Tilfu xahar ċans, xahar ħin, ħafna munizzjonijiet, ma nafx kemm il-balla sparaw, ma nafx kemm il-100 ballek mhux eluf ta' balla sparaw. Fuq Sant'Irmo, tilfu ħafna ikel. U x'għandhom xuru għal da? Xejn. Għax daw kull ma rebħu terrapin. Ma tgħix ħadu l-Sant'Irmo fortizza. Daw marru jwaħru l-istandardi fuq trofi tista' tgħid mejjed. Inċanat. Kull ma ħadu xi żewġ kulverini li ħadhom bagħtuhom lil Suleman bħala trophies illi ma qalulux ġinu jiġdida, sewwa. Ġifieri qed jiruħ daqsxejn ta' pass il qudiem, daqsxejn ta' isma' ħadna xilna nieħdu fortizza u battinnek trophy. Sewwa. Però fil-verità daw ma ħadu xejn. Għax ma ħadux posta stazzjon x'imkien minn fejn dawn setaw joqogħdu fih, qattaw x-xitwa sewwa jew inkella rnexxilhom jirbħu l-porti l-kbir daw ma bażikament f'xahar tilfu. Però fl-istess ħin il-kavallieri nistgħu ngħidu li tilfu daqshom. Għax kull 10 li tilfu il-torok il-Maltin tilfu, issa jisom tilfu mitruħ. Għax limitati konna mill-nies, mill-aspett ta' rezistenza umana, sewwa, anka mill-aspett ta' fortizza konna limitati, għax nofs leħja l-fortifikazzjonijiet kienu waqta l-Birgu, sewwa, Sant'Irmo nofs leħja, l-Isla nofs leħja, ċittadella, għalla f'kletti jimtu ħada,
Tawdex u l-imdina mhux inqas minna, ġifieri daw. Miraklu kienu għaddejjin il-kavallieri u l-Maltina u Malta. Issa, beda jagħmel ħafna ploys biex jipprova jimminhom b'xi mod jew ieħor, però da ma rridx iċċedi la Vallett. Issa, il-fatt illi ma ħadux il-port il-kbir u x-xitwa kienet qed tersaq naqra, sewwa mela aħna konna wasalna f'Awwissu. Wasalna f'Awwissu. Issa tinsiex illi fit-8 ta' Settembru l-assedju waqaf, però il-gwerra ma waqfitx. L-assedju waqaf, il-gwerra ma waqfitx. Dawn bdew jaraw illi isma' jekk maħniex se nieħdu il-port il-kbir, m'għandniex fejn niskennu, m'għandniex fejn insibu post sigur għal flotta tas-Sultan, illa li Marsamxett għas-sajf tajba, però għax-xitwa mhijiex tajba bħala ankraġġ, sewwa, allura rridu neħduhom bil-fors. Insomma, u baqgħu sejrin bl-attakki, bl-assalti. Tant spiċċaw it-toroq kienu, tant spiċċaw ir-reżiljenza tagħhom spiċċat, l-ispirtu tagħhom spiċċa, illi daw kienu ftit sigħat il-bot minn rivolta assoluta it-toroq. Mbagħad waslet l-aħbar rid ngħid ukoll illi kif Santiermo kif rebħu l-Santiermo t-toroq kien wasal sokkor żgħir. Sokkor ta' xi minn għalija 600 ċuċata minn Sqallija. Issa da meta ħanerġa' mmur lura daqsxejn lura biex ngħidilkom kif daħlu daw kif irnexxilhom jidħlu l-Birgu dawn is-600 għax 600 mhux ftit fil-kampanja waqt li t-toroq għandhom Malta kollha taħt idejhom sewwa, però mill-aspettattiva ta' monitoring daw ma kellhomx il-Malta kollha taħt idejhom, kienu konċentrati in-naħa t'isfel ta' Malta biss. U kellhom il-gallijuni Marsamxett u kellhom parti żgħira mill-flotta qiegħda kemuna fil-fliegu biex jaraw x'inhu jiġri hekk ġiex jarmata xi flotta min-naħa ta' fuq jew le. Mela dawn hemm it-triq ta' kif se jaslu dan is-sokkor żgħir jgħidu il-piccolo soccorso da jgħidulu sewwa. Aħbar kbira għall Vallett u għall-bqija tas-soldati illi wasal daqsxejn ta' għajnuna mela tlifna dawk in-nies kollha f'Santiermo sa ċertu punt ħandaħlu xi ħaġa żgħira, ġifieri dawk li tlifna ħandaħlu xi ħaġa żgħira minnhom nerġgħu. Tal-inqas sewwa. Arġejna komplejna kif bdejna ngħidlek. Però mhux essaċ għax f'Santiermo naħseb mietu kien hemm iżjed minn 2000 ruħ. Naħseb jaqbżu l-2000 ruħ sew. Għax dem jibatilhom, daw bdew b'xi 600. Dew 800. Ġabu biċċa mill Ġabu biċċa żgħir, ġabu framment żgħir. Però l-problema u d-diffikultà tal-La Vallett kienet kif daw se jiġu b'mod sejf min-naħa ta' fuq ta' Malta u għal dan għal Birgu kif se jgħaddu dan fejn se jgħaddu. Allura kien hemm dan Tony Bajjada, il-messaġġier dak li kien iwassal il-messaġġi Birgu minn Sant'Angelo għal Santiermo jaqsam il-portik sewwa Robin Hood ta' Malta kienu jgħidulu da. Lilu kienu jgħidu Robin Hood jew l-qabriffa. Ma nafx li ma wieħed insomma, wieħed minnhom kien jgħidu Robin Hood ta' Malta. Da Tony Bajjada infatti kien mexxa lil Piccolo Soccorso min-naħa ta' fuq ta' Malta, għaddihom mill-irdum ta' Ħaddingli, niżilhom mill-buskett, niżilhom in-naħa t'isfel u mbagħad għaddihom binħażabbar u rnexxielu jgħaddihom bil-moħbi mill-parti ta' wara tal-Karkara sewwa biex imbagħad minn hemmhekk La Vallett jibgħatilhom id-dajjes u jkunu jistgħu għax huma ma setgħux peress li hemmhekk il-mimli trunċieri
qudiem l-isla u l-birgu nistgħux jidħlu minn hemm. Allura rridu bil-fors jibbatilhom id-dajes il-kalkara Jaddhom il-baħar. u jiġu minnaħa ta' wara. Sewwa, dawk irridu jagħmlu din il-manuvra bil-lejl. Xorta, għax il-port il-kbir kien diġà fih it-torok. Armi ġodda u munizzjon ġodda, nis ġodda. Eżatt, plassek kellek il-batteriji illi daw kif jaraw moviment fil-baħar tal-port il-kbir. Għajġu baħtrieta, RBL, sewwa. Allura daw rridu jagħmlu din il-manuvra b'kawtela b'gira. Għamluha matul il-lejl, f'silenzju, f'iskiet assolut, u dawn daħlu. U la Vallett u l-forzi Maltin rebħu irnexxilhom idaħlu lura 600 soldat. Issa biex nerġa' nirritorna lura fejn konna wasalna. La Vallett kien irċieva xi rapporti illi waslet armata. Illi n-numri tagħha kienu bejt minn 1000 u 10,000 il-Gran Soccorso. U daw telaw il-ġenna. Żgur. Ġejna. It-torok Mustafa. Sekondek ħajjoħra s-sabda. 10,000 ruħ. Mazzaw. Alla. X'kien? Mustafa waslet lu l-aħbar illi waslet lajnuna mill-Ewropa. Da, pop, zarma mill-ewwel, zarma. U ħarab. Zarma, is-sisma di. Dan, ovvjament, ma kienx. Ġveri battalja kien hemm jew le bil-Gran Soccorso? Mela, żgur. Kien hemm battalja. Mela. Kien hemm battalji oħra qabel fil-bidunet. Fil-bidunet kien hemm battalji oħra, però ta' l-iskala li sa ngħaddu għalija issa ma kienx hemm. Mustafa żarma mill-assedji tal-Birgu u tal-Isla u beda miexi lejn għax il-flotta huma bdew jimmarċaw il-fuq. Sewwa, u l-flotta miexja magħhom. Issa il-Gran Soccorso estabilixxew kuntatt mal-imdina. U daw għamlu xi jumejn jew 3 ijiem l-imdina hemm barra ir-Rabat biex niftehom fis-Sobborg. Ikkampjaw hemmhekk daw. Sakemm jestabilixxu kuntatt man-naħa t'isfel ta' Malta u jaraw kif sa jingaġġaw mat-toroq, kif sa jagħmlu l-manuvri militari li jmiss. Sax dawn ma setgħux jaqbdu jattakkaw mingħajr ma jafu x'inhu jiġri. Sewwa, allura intbagħat messaġġ mill-Birgu, mill-imdina illi wasal il-Gran Soccorso u hemm daqshekk fih daqshekk saħħa da 9,000, 10,000 u kien immexxi minn Don Alvaro de Sande u minn Ascanio della Corna, daw it-tnejn iftakarthom ejja. Daw iż-żewġ kmandanti li kienu qed imexxu il-Gran Soccorso. Issa La Vallett bagħtilhom messaġġ lura illi it-torok ma telqux u probabbilment lesti biex jerġgħu jiġġieldu. Infatti Mustafa hekk għamel x'kien induna illi għax da mela rasu Mustafa bl-għajdut u bil-biża li kien għaddej fil-kamp tiegħu għax issa nofs leħja u nofs qalb kienu t-torok sewwa illi ġiet armata kbira u m'għandniex ċans u naħarbu. Da meta ra li dawn 10,000 biss. Bob, raġa dawwar. Mustafa raġa dawwar. Imma dik l-idea tiegħu kienet mhux l-armata kienet b'qalba maqtuwa. Kien hemm ħafna minnhom imweġġajn. Il-ġenissari kienu tilfu l-ispirtu tagħhom, is-sifaħ l-istess. Il-berserkers l-istess daw li kienu jitħlu quddiem in-nar mingħajr ma jagħtu kas għal ħajjithom, daw kienu jieħdu l-ħaxixa wkoll. U kienet iġġenninhom. Ħaxixa? Kienu jieħdu l-ħaxixa, kienu jieħdu nsejx jgħidu għandha kienet iġġenninhom, allura kienu jidħlu jiġġieldu mingħajr ma jagħtu kas hekk hux sa jmutu jew le daw ġifieri. Insejx kontingent kien. Kif? Ma jagħmluha dil-ħaxixa. Ejwa. Sejx jgħidula. U lej pejpuha. Pejpuha kienu. Insomma, truppi kollha l-kontingenti kollha li kellu.
Mustafa kienet ovvjament wara 4 xhur daw jattakkaw mingħajr pass ta' avvanz ta' xejn. Ovvjament li tkun qalbek maqtuwa sewwa, plus li ħafna mill-munizzjonijiet kien moħli, plus li il-provvisti tal-li kellu tal-ilma kienu spiċċaw. U kien hemm ovvjament l-element illi issa waslu fawissu. Sewwa ovvjament għandek Settembru kollu, però il-temp jibda jeqleb naqra. Kien hemm dik l-urġenza illi jew sa nirbħu jew ħanitilqu, jew niġġieldu dinti tkun determinata li se nirbħu jew nkella ħanitilqu lem. Allura prova l-aħħar darba biex jipprova tal-inqas jeleb il-din l-armata, jaqret il-din l-armata Mustafa u jkompli l-attakka xużarmaw. Għax kienu ġew daw, għax u kien se jkompli bl-attakk. Għax da kienet jibża biża tal-blieda meta jmur lura Kostantinopli. U sa jgħidlu kissirt lek armata u m'għandi xejn nuri għalija. Da ovvjament minnija fil-biża li kienu għaddej kemm l-ammiral. Il-ġenerali u ġifieri Mustafa. Spiċċaw ġustizzjati. Da tal-inqas li tieħu x'imkien biex jqatta x-xitwa hemm u jkompli l-assedju. Ma teħx tort il-Mustafa, allura reġa' dawwar u meta saru jafu il-kavallieri il-Gran Soccorso illi it-torok reġgħu dawru biex jiġġieldu, daw qabdu mexjin lejhom. Mela mir-Rabat bdew mexjin u t-Torre della Farca jerġa' jidħol hawnhekk. Sewwa għaddew meħdeħ u l-ġlieda bdiet minn hemm. L-aħħar battalja bdiet minn hemm. L-assedju l-kbir ħansejħolu hekk l-assedju waqaf. Sewwa u n-nies bdew ħirġin mill-fortizzi. Però xejn sar jaf la Vallet illi l-Torok reġgħu dawru ħajkomplu. Alla reġa' daħħal kulħadd il-ġewwa da. Sewwa għax jekk il-Gran Soccorso jiġi megħlub b'xi mod, daw se jerġgħu jiġu l-isfel. Ġifieri erġgħu jidħlu l-ġewwa l-assedju għadu ma gwerra da ma spiċċax. Huma u mixjin sewwa, u mbagħad hemmhekk ingħaqdu l-kavallerija magħhom tal-imdina u l-milizzja mal-10,000, ħanejdulhom 10,000 sewwa. Meta raw illi it-torok, mela it-torok telgħu san-naxxar, reġgħu, fejn illum hemm it-torri tal-Kaptan, Torri Gawċi, hemmhekk hemm żewġ torrijiet fejn xulxin. Hemm it-torri tal-Kaptan, fejn hemm dik is-sala tat-tiġijiet. Intuni żellejt Allawommu. Minn naxxar li San Pawl tat-Tarġa. All right, Palazzo Nobile? Le, mhux Palazzo Nobile dik. Nsejġi żemma dik is-sala. Imma dik in-niżla biex ngħidu li intu nieżel lejn Allawommu. Il-fuq, qabel ma taqbad in-niżla hemmhekk hemm żewġ torrijiet. Hemm it-Torri Gawċi u hemm it-Torri tal-Kaptan. It-Torri tal-Kaptan qiegħed kważi fejn Villa Rigo. All right, okay. It-Torri tal-Kaptan qiegħed fejn Villa Rigo. U daqsxejn qabel hemm it-Torri Gawċi. Fejn il-Knisja ta' San Pawl, proset. Dak it-torri jismu Torri Gawċi u Torri tal-Kaptan. Tal-Ulboniċi illum dak. Tal-Ulboniċi. Issa, daw kienu diżabitati dak iż-żmien meta għaddew it-torok minn hemm, sewwa. Issa, ovvjament, it-torok estabilixxaw ruħhom hemmhekk in-naxxar. Sewwa. U il-kavalli u il-Gran Soccorso bdew niżlin mir-Rabat mit-Tolle della Farca u ġibdew għalej in-naxxar. Sewwa. U bdew risqin lejn xulxin. Meta kważi waslu fejn xulxin, il-Gran Soccorso ħafna mill-kavallieri tiegħu daw kienu ilhom jisimgħu bl-assedju ta' Malta, kienu ilhom jistennew id-delays, għax ovvjament inti tittifhem ukoll lil-viċere ta' Sqallija jekk Malta tiġi megħluba. Jiena rrid għall-gwerra li jmiss. Ħajjiġi kollox fuq idejja. Allura għalhekk dan jiddilejja u jġebbet fimt. Sa fl-aħħar bagħat il-Gran Soccorso, allura dawn il-kavallieri u s-soldati u l-merċenari u l-avventurużi u n-nobli u l-aristokrazija x'dak kien jifforma, il-Gran Soccorso kien jifforma mill-krem della krem tal-Ewropa. Sewwa.
Di isa l-aħħar kruċjata kienet, l-aħħar kruċjata. Meta fl-aħħar wara dat-tartiq kollu wara daw id-delays kollha fl-aħħar waslu wiċċ b'wiċċ mat-toroq. Il-ġenerali tal-Gran Soccorso ma setawx iżommuhom. Immaġina inti. Ma setawx iżommu lin-nies tagħhom stess. Żgur. Issa għandek inċaba tfal. Qed jaraw ħafna ġogarelli u rridu jmorru jilagħbu bihom bil-fors u inti tgħidilhom fhem li inti titlaqxu daw qabdu mela l-linja l-Vanguard sewwa ħarġu lek 10 jitilqu jiġru, ħarġu xwabra tilqu jiġru, l-oħrajn tużżan oħra, nofs tużżan oħra. U f'daqqa waħda bdew miexjin u ma bdew qabdu pass u bdew miexjin kollha lejn l-armata tat-toroq. Il-ġenerali tal-Gran Soccorso għalkemm pruvaw waqfuhom u l-kaptani kollha pruvaw waqfu n-nies tagħhom il-kontingenti tagħhom ma rnexxilhomx. Allura qalu mela ħallihom jitilqu għax issa id-nar qabad impossibbli nerġgħu nitfuh. U bdiet minn hemm il-battalja. Meta il-ġenissaris li kienu tista' tgħid il-backbone tal-armata tat-toroq irtiraw beżaw meta raw dal-kontingent frisk ġejja l-alla tiegħu. Sewwa irtiraw. U Mustafa panikja. Allura qabad l-arkebuġi tiegħu il-snipers sewwa u l-xejdulhom bħalissa. L-artilleri ġalhom jiftħu in-nar fuq il-kavallieri li ġejjin kontrihom insomma. Ovvjament il-Gran Soccorso l-frontline tiegħu irripellaw għal xi ftit, irtiraw, però daw ma setgħux iżommu ħafna mill-munizzjonijiet tagħhom kienu spiċċaw u meta kienu waslu viċin ta' xulxin, ovvjament il-kavallieri fetħu n-nar fuqhom ukoll. Allura it-toroq issa ritirata assoluta. Sewwa, issa dik kienet battalja one-sided. Dil-battalja kienet battalja enormi. Immaġina, ngħidu ma kienu 10,000, kienu 8,000. Sewwa, u t-toroq kienu għadhom bħala numru kienu b'saħħithom. Ngħidu kien fadallhom 20,000 daw. Kemm kienu ilhom jagħtu, ħafna minnhom imweġġajn. Żgur, għalhekk qed ngħidlek qalbhom taħt il-blat kien għeddi. Imma ngħidu kellhom 15,000 u 20,000 dak fadallhom 20,000. Għax armata għandek, veru, bla kokki, issa daw spiċċaw. X'immilli kollok 20,000. Mhux imilli kollok 20,000. Sewwa jiddependi l-ispirtu tal-armata fejn hija. Mhux hekk issa kollha mtertqin kollha. Issa xorta kollok ġenerali ta' stoffa. Xorta daw mhux sa jbidlulhom il-moral tagħhom, mhux sa jolluhom. Allura spiċċat ritirata it-toroq. U l-battalja żvolġiet minn tista' tgħid il-pjanuri ta' Bumarrat. Għax ix-xwienet il-flotta ta' toroq kienet qed tistennihom San Pawl. Sewwa. Jiġifieri da il-ġlieda bdiet minn xar. Niżlu il-pjanuri ta' aw. Xejn Zabbar Madonna ta' Wejja. Bumarrat. Il-pjanuri ta' Bumarrat ara xi pjanura jemmen. Sewwa, u dak iż-żmien ma kienx meħud bħallum mlalieqi u ċnut ta' sejjeħ. Iġifieri daw setgħu jiġru għandek pjanura enormi hemm ta' mili. Sewwa, u da ġifieri ara min jaf xena kienet. Ara xena kienet di dak iż-żmien. Sewwa tara daw kien nies kollha taqbida mela t-toroq qed jiġru lejn l-xwieni tagħhom u l-kavallieri u l-Gran Soccorso jiġru warajhom. Kien hemm min ovvjament kien hemm gżut li qabdu jiġġieldu, jiġifieri. Jien mhux qed ngħid, mhux qed nidħol fid-dettall, però kienet saret taqbida wkoll fin minnhom. U daw u mbagħad meta waslu fejn il-baħar ma kellhomx iżjed fejn imorru t-toroq. Allura Mustafa ordna biex jibadu l-barġis u l-xwieniers u iżjed lejn l-art ħalli jibdew jabbu sewwa ħafna mill-artilleri kienu diġà għabbewa għax l-ordni għal-ritirata kienet diġà saret, però ma reġgħu niżlu n-nies biex reġgħu niżlu l-armat biex jarġgħu jiġġieldu. Ġifieri ħafna mill-munizzjonijiet u mill-artilleri kienu ġa tellgħuha. Issa kif ħajtellaw milli fadal mill-armata. Sewwa? Mela għandek armata ta' 10,000 ġejja. U daw inqabdu bej il-mazza u l-inkwina
Bej il-Gran Soccorso u l-baħar. Sewwa? Daw kellhom iduru biex jiddefendu ruhom. U l-kavallieri sabuhom hemm u bdew letteralment joqtluhom. Letteralment joqtlu jisparaw li jibqgħu dieħlin ġo fihom. It-torok spiċċaw biex jippruvaw isalvaw lilhom infushom biex jomu sal-barġis jew kella iżjed il-bozz sal-vapuri, sal-galijuni. Ma ħafna minnhom ma kinux jomu, ma kinux jafu jomu, ħafna minnhom kienu mweġġajn u spiċċaw werqu. Ħafna minnhom għadu jistennew hemmhekk biex xabla videjhom u jippruvaw jagħmlu jiffurmaw xi reżistenza, però kollu għal xejn. Da mar lura għand is-sultan b'nofs taż-żana min-nies. Plassek, hemmhekk mietu xi 4,000 oħra. Torok? Hemmhekk. Żgur. Għax di l-ġlieda damet ġurnata sħiħa għaddejja. Ġifieri. Jien qed nitkellem skont il-records. Mhux qed nivvintom daw, ġifieri. Din il-ġlieda damet għaddejja ġurnata sħiħa hemmhekk. U mietu minn 3,000 4,000 oħra. Torok biss. U damu ġimgħat sħaħ in-nies biex jersqu l-hemm bl-intiena li kien hemm ta' iċsma. Fil-baħar u fuq l-art. Sewwa. Jiġifieri dik kienet l-assedju l-kbir imżewwaq, nuża din il-kelma, mżewwaq ħafna azzjonijiet militari kif semmejt, battalji fil-miftuħ, battalji navali, battalji assedji. Kieku taqbad battalji taħt l-art. Minna u tara ħatajt hemmhekk u tara. Nixtieq nagħmel xi darba u tofbod immur lura ħalli forsi time travel. Nara di xjena, di l-assedju. Jiena tant jiena appassjonat fuq din l-istorja. Darba minnhom qed nixtieq immur lura u nkun parti mid-difiża ta' Malta. Imma ma tix tmur lura f'dak iż-żmien. Għax dak iż-żmien ara x'kefrija, ara xi ħruxija. Żgur. Illum inqisnu li nara kemm mengergru llum. Inqisnu li nfusna mbirkin. Mija fil-mija. Dak iż-żmien. Kasa mit-senilu. Aħseb wara dak iż-żmien. Għax sabit se kien sa 60 senilu seba kien ġuħ. Aw Malta kien hawn il-ġuħ aw Malta, il-faqar. Seba jsef iż-żmien il-gwerra għax faqgħu kien hawn it-tieni gwerra dinjija ħsebu wara dak iż-żmien li l-bniedem ma kien meqjus ta' xejn, ma kien jiswa xejn il-bniedem. Dak kellu drittijiet. Infatti l-ordni tal-kavallieri, l-ordni ta' Malta ma kienx ordni demokratika. Bad il-kavallieri kienu damu għaw Malta sa' kemm ġie Napoleon. Eżatt, sa l-1789. 17, eżatt. 1798. Daw il-kavallieri ma kienux demokratiċi, daw il-bniedem ma kellux sej, ma kellux dritt. Mhux hekk. Ġifieri ara x'ħajja tal-biża daw kellhom. U jiena qed nixtieq immur dak iż-żmien, nixtieq immur veru dak iż-żmien. Tara biss, ma ta' mhux tgħid naħseb. Kont ngħidlek eżatt diki. Kun invisibli. Tkun miġnun biex tgħid irid immur lura dak iż-żmien. Jien jekk trid nkomplu, però rridu mmorru lura issa x'in wasalt l-aħħar. Wasalt l-aħħar u spiċċajta. Naħseb jiena nispera li intoġbot din il-podcast. Ostja. Satejn nofs ilna. Mela. Jien naħseb nispera li intoġbot fej stajt nagħti dettalji milli moħħi tagħni dana kif għatlek dħalt fih bdejt fih fil-1997. Jien tajtni jara. Qed nipprova nġeddet memorja. Very basic knowledge tagħha tal-Great Siege. Ovvjament tul iż-żmien rajt dokumentarji nismaw. Ma qatt ma ħadd stampa ta' kif iddeskrivejta inti. U hemm ħafna iżjed. Nista' nimmaġina kif ħafna iżjed. Jiena nista' ngħidlek li dawn is-satejn kienu basic. Eżatt, u basic ukoll. Basic. Sin tarġa' naf, il-basic tal-basic naf. Ġifieri hemm ħafna affarijiet ara, jekk tibda taqra ovvjament ħadd tara minn aspett kronoloġiku. Tgħid kif ma qal xejn. Għaxina li affaxxinawni, meta bdejt issemmi ċertu affarijiet li inti għandek grupp ta' nies din jaqtaw il-mines taħt l-art. Ta' din nitkellmu ta' kollu qed isir kollu f'4 xhur. Hemm affarijiet oħra tiġini xi ħaġa oħra f'moħħi. Mela f'waqt immaġina inti qed isir attakk. Sewwa qed isir attakk
kemm assalt mill-art u anke bl-artiljerija. Sewwa, mela jekk inti għandek is-swaret jinħat naqra bid-daqqiet bil-bombardamenti, għandek truppa wara qiegħda tibni. Tifhimni ġifieri daw dejjem jekk titlef minn barra qed tipprova tarġa' tibni ġewwa. Daw kienu kollha tiseħħu l-ħin meta kollu. bdejt issemmi, għax jien qed nipprova ovvjament inti titkellem bdejt nipprova nagħmel nara x-xena ġew moħħi. Il-fatt li inti qed tgħid pereżempju dara Mustafa ra illum forsi bil-kompjuter, bit-telefon, ma żmien da kollox. Kif kienu jgħaddu l-messaġġi? Fim qed jiġri r-rabat u inti qiegħed il-birgu. Kollox ta' periklu kbir u ta' periklu kif qed jgħaddu l-messaġġi dan. Mela. Da qegħdin nitkellmu da mhux qabad telefonata, isma' hawnhekk qegħdin nitilfu ta' isma' hawnhekk. Da qegħdin nitkellmu kollox mhux ferba' xhur. Issa ħafna mill-affarijiet. 40 sena ta' ferba' xhur. Le, mhux hekk ħafna mill-azzjonijiet li ovvjament insibu miktuba huma azzjonijiet li rawhom in-nies stess, li rawhom il-ġellieda stess. Eżempju, hemm il-parti fejn ma semmejtix fejn Mustafa intlaqat ukoll. Mhux Dragut, Mustafa. Mustafa kien qiegħed fit-trunċiera minn għaliet fl-assedju tal-isla kien qiegħed f'waħda mit-trunċiera qed imexxi assalt u it-turban pum ħarablu minn rasu. Daqqa. Jew splinter jew bullet. Jew balla insomma. U da niżel jiġri fil-baxx ġo trunċiera u għamel hemm lejl sħiħ. Lejl sħiħ għamel hemm da għax beża joħroġ. Fimt? Għax kien jaf li l-kavallieri u x-sharpshooters tal-ordni kienu eccellenti. Sewwa? Ġifieri, hemm ħafna partijiet minn din il-gwerra kollha illi ħarbu li skoss. U ovvjament meta nibda nitkellem u nibda niġri l-emmola u nibda nitara dik il-biċċa għax jiena f'qalbi nafhom. Qed tifhem imma impossibbli biex moħħi laħaq ma dan kollu. Le, mhux hekk. Però Mekka l-inqas tipo smajna daqsxejn ta' stampa. Stampa bażika, ħanajdula bażika, inti tgħidilha bażika, jiena għalija mhijiex bażika, tajt stampa dettaljata immens. Imma ħafna mill-affarijiet li stejjer in-nies ma jafuhomx. Ma mbarra l-average reader u ma jafhomx jew inkella dak biss jaqra ma m'għandux idea. Jien isruħi f'da suġġett bħala average reader. Fimt ġifieri jiena alright naf ta' ground soccorso kon nafa. Daw l-affarijiet inkun nafhom imma mhux kif qed tajt inti b'da d-dettall. Fimt? Imma affarijiet. U tispjega, again jiena bdejt nipprova nivviżwalizza naqra dak li qed tajt qed naraħ film ġo moħħi. Ekku, il-moħħek jagħmellek. Ejju. Hemm ħafna affarijiet żbieħ, eżempju l-assedju ta' Għawdex. L-assedju ta' Għawdex ħantawal daqs. Xi ħaġa oħra jekk ma kontx nafa jien. L-assedju ta' Għawdex. Mela dak Inkun naħseb li hija xi ħaġa flimkien. Le, dak kien hemm ħafna. 1555. Ara, it-torok. Le, 1551. 51. Xi 14-il sena qabel l-assedju l-kbir. Kien hemm xi 23 attakk, invażjoni mit-torok fil-Gżejjer Maltin. Fil-Gżejjer Maltin. Fil-Gżejjer Maltin kien hemm xi 23 attakk ta' mhux ċajta. Ġifieri aħna tinsemmu l-assedju l-kbir u l-assedju ta' Għawdex. Barra daw kien hemm miżjed attakki ta' minant l-Imperu Ottoman ġifieri. Mela, minant il-korsari ta' Dragut. Dragut kien espert ta' Malta għax inkollu jattakka u jirrejdja. Sawa, hemm avveniment ieħor. Fl-assedju l-kbir, issa jekk ikollna daqsxejn ħin nisemmi daqsxejn żejra qasira fuq l-assedju ta' Għawdex. Mela qar il-kbir fl-assedju l-kbir kien hemm komunità tgħix hemmhekk. Sewwa. Tal-Buskett tajt. Eżatt, kien hemm Malta u Għawdex kien hawn komunitajiet li jgħixu fl-Erien għadhom jgħixu anke fl-żmien l-Ingliżi. Kienu għadhom jgħixu fl-Erien. Sewwa. Mbagħad naħħewhom. Dawn illi kienu ġejjin, dawk il-3,000 li semmejt fil-bidu, li mbagħad infexxu f'taqbida ma' rekonosanz ta' Kuppier, ta' Marshal Kuppier. Sewwa, dawk għaddew minn hemmhekk, minn fejn għar il-kbir, sewwa x'daw mxew mal-kosta.
Minnajn toffiħa biex jinżlu l-isfel, naħat isfel, biex jaslu għal Marsa Xlok. Untaqaw madalar, u raw in-nies jgħixu ġo fih. Sewa raw in-nies. U daw baqgħu imbelħin. Li jagħtaw in-nies 450 sen ilu għadhom jgħixu, u la ġoljerin se tgħidli 450 sen ilu. Għadhom primittivi n-nies. Però daw it-torok baqgħu imbelħin. U ma qatluhomx daw, ħallewhom jgħixu hemm. Skont il-leġenda, tgħidlek illi fost din il-komunità kien hemm mara ta' sbuħija ta' veru. Kienet żbejħa din il-mara gustuża. U l-kaptan ta' din il-patrulja taħtu xi servizzi di. U ħallihom jgħixu. Sewwa? Bil-happy ending, mela. Bil-happy ending. Assja. Din imsemmija wkoll ġifieri. Umbat kienet kien bat truppa mill-Imdina biex issalvhom lil dil-komunità. Sewwa? U din it-truppa l-oħra ta' mhux li kienet mela dawn it-torok kienu nqataw minn dawk 3,000 biex niftehmu sewwa u għaddejjin minn fejn nar il-kbir. Issa l-Imdina b'xi mod saru jafu illi dawn infirxu lej dawk l-inħawi u kienu jafu li hemm din il-komunità biex jiġbruhom lura lej l-Imdina u biex jisalvawhom minn ovvjament 90% u 100% qatla batu truppa ta' kavallerija minn truppa ta' ximija, sewa ta' ximit kavalli, ta' ximit soldat, u iġġieldu ma' din it-truppa żejra u elbuhom lit-torok. Sewa, dan il-kaptan ta' din il-numru żejr qabada lil din il-mara ħada miegħu u qatala rasa. Ukoll. Qatala rasa u mbagħad qatal lilu nnifsu. Ġifieri, di parti oħra mill-assedju l-kbir. Għax di fl-istess da, ġifieri. Kemm hemm ferat ta' Hemm ħafna affarijiet jibdew jiġuni f'moħħi, ġifieri, nibda niftannella minn fejn qalat nibda ngħid. Qed tifhem, eżempju l-assedju ta' Għawdex fil-1551. Din l-istorja li għadek kemm irrakkontajt fejn qiegħda ddokumentata. Di jiena rajta ma nafx qiegħda dokumentata, però din hija forma ta' leġenda. Bħalma mill-leġenda tal-witt tal-Mosta. Però din qed itu iżjed saħħa. Għax ifhem inti mhux se toqgħod taħli ħin tirrakkonta leġenda. Dik l-istorja wkoll tal-witt tal-Mosta. Dak it-tfajla li. Ejwa, l-istess imbagħad tal-qbowta tal-Bremba. Eżatt, tal-qbowta tal-Bremba. Ma dak xi rejd oħra kienet, ġew kienu għamlu ħafna rejds Malta. Pereżempju, jiena issa kif inti għad li saru 24 rejd fuq Malta, allura assumejt f'moħħi qed mela Jista' kien hemm miżjed. Mhux hekk? Jista' jkun hemm miżjed, jew jista' jkun kien hemm inqas, ma nafx, imma dak l-ilma hemm minn 21 sa 23 attakk saru fuq Malta Għawdex ġifieri. Malta. Kif? Dejjem ridu għal Malta kulħadd rieda. Imma naħseb jiena dawn kienu attakki. Strateġiċi u naħseb. Le kienu attakki illi mhux neċessarjament biex jieħdu l-Malta, għax dawn kienu attakki żgħar. Biex jelbu l-ordni. Le, biex kienu attakki tal-korsari. Il-korsari kienu jgħixu mis-ser. L-oħrajn qed tajt mhux għal-Great Siege imma. Le, dak rid letteralment mill-wiċċ id-dinja l-ordni tal-kavallieri. Tal-kavallieri, toqtol lejlhom da. Lil-Malta rid iġiba Porvli. Eżatt. Porvli rid iġiba l-Malta sewwa, infatti baddaw il-Basilisks. Kien fadal tnejma. La naf tnejqas wieħed. Kien fadal wieħed ma nafx sar minnu. Daw taf daqsix fihom. Daw il-kanuni. Daw kien fihom fih 15 il-piet u l-qawwa tiegħu ta' dal-kanun sewwa dak kien jiżarma lana f'żewġ parti qas fi klieta biex jinġar. Da mhux jinġar biċċa waħda. Dak kien jiżarma u jinġar u biex jiżarma u jinġar xorta riedu kienu jużaw il-barrin il-gniedes li sabu għaw Malta stess li ħallew wara jom il-Maltin fl-Irziezet għax il-Maltin ħarbu mid-djarhom imsieken.
ma jafux x'inhu jiġri. Allura ħarbu qabdu dak li kellhom li setgħu iġorru u telqgħu jiġru lej postijiet siguri u lej l-Imdina, Santirmu, naħat tisfel insomma, u ħallew ħafna annimali warajhom, allura daw sfruttawhom il-torok. Torok stess. Sewwa, sfruttawhom it-torok stess biex iġorru l-artiljerija tagħhom. Dan il-Basilisk, il-Basilisk jekk taqbdu u d-dawru tippuntaħ lej l-ħamrija lej l-art, għandu potenzjal qawwa tad-daqqa tiegħu tippenetra l-art b'20 pied. Nostja. Din il-balla li semmejtlek l-ewwel. Waħda minnhom kellha circumference ta' 24 ta' 24 purzier. 60 centimeters. Waħda minn dawn il-balal, daqshekk. Sawa, ma tkun hemm mikbar dak li semmejtlek l-ewwel tal-5 pali ta' 6 pali u nofs. Biex naqbeż daqsxejn żejra fuq l-assedju ta' għawdex, dan rakkont ħelu żejr li se nagħmel issa, twil ukoll jekk irridu nidħlu fid-dettall, però mhux se nidħol fid-dettall għax nispiċċaw ndumu iżjed. Da l-assedju ta' għawdex ma kienx hemm xi reżistenza kbira. U f'ħin minnhom meta il-gvernatur da ovvjament in-nobli ta' Malta, meta ngħidu n-nobbil ta' Maltija ma kienux nobbil ta' Maltija, n-nobbil ta' kienu barranija kollha. Mhux Malti, ġifieri meta jgħidlek lew in-nobbil ta' tal-Imdina. U l-gvernatur dak mhux Maltin kienu, dawk barranin kollha kienu sewwa. Eżempju jiena ġej mid-dixxendenza Spanjola jiena. Kull jom li mġien, kull jom jaf minn fej ġej, naħseb jew sqallin, probabilment sqallin, ħafna mill-Maltin sqallin. U il-familja Falzon, għandhom il-palazz Falzon l-Imdina, kienu l-ewwel familja li laqgħu l-Adam, li laqgħu l-ordni ġo Malta. Falzon, blessew, għandhom il-. Ma kien ħafna verżjonijiet, Falzon, Falzone, Falzon, ġifieri ħafna verżjonijiet differenti. Dak iż-żmien kien Falzon ukoll, però ma' żminijiet isu bidluh għal xi mod. Fl-assedju ta' għawdex, ovvjament, il-gvernatur kien barrani minn għalih kien Spanjol. Kien Spanjol. U qabel di li sanajt issa kienu il-torok kienu batu. Isma' xeħlew fl-istess ħin tgħid ma dax ġennati jew ma daw. Batu lill-lawċin għal-mod tal-kelma batulhom it-torok lill-lawċin, mhux torok il-korsari ta' dragut, Afrikani, sewwa, Alġerini, Eġizzjani, Tunezini, Libjani hekk, mhux torok. Batulhom. Eżempju, jinnaf 40 ħobża. Batulhom 40 ħobża. Hekk. Lill-assedjati, lill-lawċin. U dik kienet trikk. Jekk sa toħduhom, ġifieri, ma għandkomx tieklu. Hemm ġew. X'għamlu l-lawċin? Raġaw batulhom il-ħobs lura. Volenat? U batulhom il-ġbejniet magħhom. Batulhom il-ġbejniet magħhom ġifieri ħanitamaw lilkom mhux intkom lilna. Fimt? Issa oħra. Meta il-gvernatur taċ-ċittadella kien irrassenjat li sa jitlef, da qabad l-elit tal-belt u qal ejja narrendu aħna, inċiedu aħna qal. Sewwa. U ninataw aċċess liberu lej artijiet fl-Ewropa. Sewwa. Meta daw għamlu hekk, issa nsemmilek xi ħaġa oħra qabel di. Meta dawn għamlu hekk, Dragut qabad x'kien fetħu l-bieb lin-nobbli kollha barranin. Stmawhom tabla bajt lin-nobbiltà barranija, ġifieri mela inti ħaċċedi. Sewwa? Biex aħna ntuk passaġġ liberu biex titlaq. Sewwa? U qisu xejn mhu xejn. U lil-lawċin lin-nies komuni se tħallihom warajk. Mela x'għamlu? Ħadu l-kulħadd, ġifieri xorta ħadu l-kulħadd. Però lil daw ħaduhom ukoll. Biex mela ħadu lil-lawċin. U magħhom ħadu lin-nobbiltà wkoll, ġifieri mhix għax inti ħriġ taħt il-bieb
ħanħallok minn għalik scot free. Enta l-mara wkoll, spiċċaw daw fis-swieqi Arab. Ġabuhom fix-xejn mela. Ġabuhom fix-xejn. Spiċċaw fis-swieqi Arab, jiġifieri jinbieħu bħala skjavi u jinbieħu ransom u hekk jiġifieri. Kien hemm oħrajn li ħarbu mill-lawċin, irnexxilhom jaħarbu mill-parti ta' wara, kien hemm wieħed kien jagħmel il-ħbula, u rnexxilhom jaqdu ħafna ħbula ma' xurġin. U kien hemm xi għawċin iddeċidew li jaqbżu jgħaddu minn wara fejn hemm l-għali niżlu dan il-ħabel u rnexxilhom jinżlu minn hemm mhux kollha ta' ġifier kien hemm xi ftit numru żgħir u rnexxilhom jgħixu dawk jiġifieri. Irnexxilhom jevitaw mill-popolazzjoni sieħa ta' 5,000 jew kemm kienu li jinġarru l-Afrika għall-iskjavitu. Daw irnexxilhom jaħarbu. Nieqfu għaw? Għaxa teħlilna l-batri. Kif? Thank you. Grazzi lil Proset. Inxiflers jeni. Tajtna naqra insight qawwija ta' Naqra żejra. Aħna meta niltaqgħu dejjem intawlu. Dejjem intawlu. Speċjalment jienu inti. Vera. Dejjem nagħmlu klezzijat Vera. inlabalbu. Proset ġbin. Però din id-darba iżjed lablab tiena. Namlu oħra. Issa nagħmlu oħra. Ħadd lablab iżjed inti. Ejwa ta' darba oħra ejwa. Għax dina Kevin kif għatlek fil-bidu jiena għandi basic knowledge bija tal-Great Sea. Tal-assedju. Allora, ma tantx. Ma fukajt f'ħajtek ma fukajt ħafna. Eżatt ma fukajt fuqha, fimt f'ħajt. Imma era kont interessantissimu, ġifieri dejjem affaxxinatni. Però issa ħad tidħol fih naqtak. Ejwa ta' għana jilek il-verità. Għandek ħafna mistoqsijiet. Fuq dak il-ktieb. Għattissa naqbad ummur nfittxu għax għandi żgur. Issa batlek ritratt tiegħu. Ejwa batlek ritratt tiegħu. M'għandi idea tiegħu dak il-ktieb. Biż-żewġ nagħmlu reklam lil Steven Spiegel. Ejwa, ktieb aħmar jidilli jien. Ma nafx hemm xi verżjoni oħra, però jiena li għandi kif għatlek b'żewġ Mmur tarki. nfittxu. Ejwa ta' fil-librerija tiegħi jien bħalissa għandi. Min jaf x'għandek, forsi Għandi sassaqaf. Librerija ta' 5 piedi, sassaqaf. U mbagħad biss għandi kabinet hemmhekk mimli muntanja bil-kodba hekk fuq xulxin. Again, kważi sa nofs is-saqaf. Jogħġbuni l-kodba. Nħobbhom jien dik droga, jien taf kemm ngħid, ma rridx m'għandix fejn nagħmel iżjed. U tarani. L-istess bħali. Tara nerġa' mun nixtri. Jien kieku naqra l-kodba l-għandi, kollha ulla ġenju. Ulla ġenju. Kulħadd naħseb jiena, però jiena nara ktieb. Sien naqra kif jien naqra. Anka jiena. Ġifieri. Jiena nara ktieb. Nej tara dak, kemm ġobni ħan nixtrih. Naqwala nitfaw hemm. Naqwala qiegħed għandi. Anki jiena l-istess. Għax għandi kodba qatt ma ħares lejhom. Jien pereżempju l-kodba tiegħek, jien kważi kollha għandi tiegħek. Naħseb jekk m'għandix xi wieħed. Ma rajthomx kollha. U le mhix jekk tikollok il-ħin u it-tnej barra minn hekk. it-tnej nsejt isimhom mhux indem ninsihom. Il-Fallen Seraphim rajtu kiltu dak. Issa da qed nikteb it-telet wieħed li semmejk lek di Sin Ritual. Sin Ritual. Mill-libroħ tal-Franċiżi, Brotherhood of the Fallen Star, issa qed nikteb it-telet wieħed. Ejwa tlibih. Qed nikteb it-telet wieħed. Dawk it-tnej rajthom ejwa, dak mhumiex ħoxnin imma. Mbagħad għandi il-Fallen Seraphim dak chunk. Dak ejwa, dak fih. Ma dak tan-nofs ta' xumma ta' għandi. Dak f'darba rajtu. Dak tan-nofs, xumma ta' għandi ikbar minnu. 600 dak il-ġismu bataw il-Forbidden. Dak Gospel of Forbidden Truth. Għandi la kronoloġija kbir ukoll. Għadna ftaħtu kemm rajtu? Ma rajtux. Għalek gbar, tkollok il-ħinu, anka bħala tipa. Kevin, proset, thank you. Grazzi lil kulħadd u grazzi lilkom għal darbohra. Grazzi, għal darbohra. Il-lejl it-tajba xawn bil-lejl. Ejwa, għanna għadin fil-lejl għanna askilt. Ciao, ciao. Ciao.